ma jmurat il-missier jekk mhux permezz tiegħi. Kieku għaraftu lili kontu tarfu wkoll il-missier minn issa l-qudiem tal-fuq, anzi diġà rajtuh. Il-kelma tal-mulej. Nixtieq qabel ma nbierku din il-wirja fuq il-kelma tal-la. Nirringrazzja ferm lil dawn kollha li taw semu li kienu ħafna. Ekku nirringrazzja lil Alla mhux biss għall-ħidma li għamlu, imma l-esperjenza Kristjana u Evanġelika li għamlu għax kienet ħidma ta' flimkien, ħafna dedikazzjoni u impenn, imma wkoll ħafna serenità u ħafna paċi. Għax kollha kemm aħna, kollha kemm intom kellkom għan wieħed li l-kelma talla tinxteq. L-isbaħ wirja fuq il-kelma talla hija Ġesu Kristu innifsu. Ġesu Kristu huwa l-wirja, l-aħjar wirja, l-isbaħ wirja tal-kelma talla. U intom hawnhekk poġġejtu bħal f'paġna waħda wara l-oħra deskrizzjoni, spjegazzjoni tal-persuna ta' Ġesu. Kif spjegata umurija fl-istorja tal-kelma, fl-istorja tal-kitba tal-kelma talla, u speċjali bil-lingwa tagħna f'pajjiżna u bil-wasla partna tal-qaddejs missierna San Pawlu. Ejjew nroddu ħajr lil Alla flimkien, nirringrazzjaw għal din l-esperjenza li għamiltu għal-ġejt li għamil permezz tagħha, kif ukoll għal daw kollha illi f'dawn il-ġranet u matul dan ix-xahar se niżuru dan il-post. Nixtieq flimkien fit-talba li ser ngħidu t-talba tal-missierna impoġġu fil-ħodna kollha li se jżuru dan il-post kemm intu miftuħa din il-wirja. Imma post speċjali li se jgħixu l-esperjenza tad-dawl tal-kelma matul is-sijat li ġejjin li torbu flimkien. Missier, il-mulej ibjerek din il-wirja, ibjerek dawn is-sinjali tal-preżenza tiegħu, kelma talla hi mod ta' kif ikun preżenti f'nofsna, fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. tal-liġi ta' Mosè li l-mulej kien tal l-Izrael. Kien l-ewwel tas-7 xahar mela. U Eżdra il-qassis ġieb il-liġi quddiem il-ġemgħa li kienet magħmula minn irġiel, nisa u oħrajn li kienu jifhmu dak li jisimgħu. U mis-seb sa nofsinhar ara minnu quddiem l-irġiel, in-nisa u dawk li kienu kapaċi jifhmu iħares lejn il-misraħ li hemm quddiem bib l-ilma. U l-poplu kollu kien attent jisma' l-qari tal-ktib tal-liġi. Eżdra l-iskriba kien wieqef fuq il-park tal-injam li kienu waqfu għall-okkażjoni u fuq il-lemejn tiegħu kien hemm weqfejn ħdejh Matatija, Sema, Ananija, Urija, Hilkija, Maxija u fuq ix-xellowk Pedajja, Misael, Malkija, Ħasum, Ħassabana, Zakkarija u Mesulman. Imbagħad Eżdra feta' l-ktieb u raħ qudiemu jagħmel dan billi kien filgħoli il fuq mill-poplu kollu.
U meta fetaħ il-ktieb kulħadd qam bil-wieqfa. U Eżdra bierek il-mulej Alla l-kbir. U l-poplu kollu bideħ merfuqejn il-fuq u jieġeb Amen, Amen. U nxteħtu arkubtejhom wiċċhom mal-art jagħtu qima lill-mulej. Ġożwe, Bani, Serabija, Ġamin, Abuk, Ħaztaj, Ħodija, Maxija, Kelita, Azarija, Ġozabat, Ħanan, Pelija u l-Leviti. U għadu jgħalmu l-liġi l-poplu u l-poplu baqgħu wieqaf kif kien. Dawn qraw mill-ktib tal-liġi b'mod li jiftijem fis-sruħ u spjegaw il-qari. Imbagħad il-gvernatur Eżdra, il-qassejs u skriba u l-Leviti li kienu qegħdin jgħalmu lill-poplu qalu lin-nies kollha: dan hu jum qaddejs ikkonsagrat lill-mulej Alla tagħkom. Titniktewx u tibkux. Għax il-mulej kollu għax il-poplu kollu kien infex jibkej meta sama kliem il-liġi. U żiedu jgħidulhom: morru u kullu laħam imsemmen u xorbu mbejt ħelu. U lil dak li mħallewlu xejn ibagħtulu sem minn dak li għandkom. Dan hu jum qaddejs għall-mulej. La ssewdux qalbkom għax il-ferħ tal-mulej il-qawwa tagħkom. U l-Leviti komplew waqgħu qalb il-poplu jgħidulu: isktu, dan hu jum qaddejs, la ssewdux qalbkom. Imbagħad il-poplu kollu telaq biex jiekol u jixrob u jibgħat jaqsam ma' ħadd ieħor u biex jagħmel festa b'ferħ kbir għax kien fehem dak kollu li kienu għalmuh. Mill-ktieb tas-Salmi. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. F'merat kollha ħdura jqiegħdni, ħdejn l-ilma fejn nistrieħ jeħodni, hemm u jrejjaqni. Imexxini fit-triq tas-sewwa minħabba l-isem tiegħu. Imqar jekk nimxi f'wiet mudlam, ma nibżax mill-ħsara għax inti miegħi. Il-ħatar tiegħek u l-asluġ tiegħek huma jwensuni. Int tħejji mejda għalija quddiem l-edewwa tiegħi. Biż-żejt tidlik li rasi u l-kalċi tiegħi tfawwarli. Miegħi iva jimxu tjieba u l-ħniena il-jiem kollha ta' ħajti u nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Ħenin dawk li triqthom bl-aħtija li jimxu fil-liġi tal-mulej. Ħenin dawk li jħarsu l-preċetti tiegħu u li jfittxuh b'qalbhom kollha. Huma ma jagħmlux ħażen imma jimxu fit-triqat tal-mulej. Int tajt il-preċetti tiegħek biex inħarsuhom bir-reqqa. Ħajżhom sħiħ il-mixi tiegħi fil-ħarsien tal-kmandamenti tiegħek. Imbagħad ma jkollix għax nistħi la naħseb fuq il-kmandamenti tiegħek kollha. Imbagħad infaħħrek b'qalb safja meta nitgħallem id-digriti ġusti tiegħek. Irrid inħares il-kmandamenti tiegħek, la tħallinix għal kollox. Kif jista' żagħżugħ jimxi safi fi triqtu? Billi ħares il-kelma tiegħek. B'qalbi kollha jiena nfittxek. Tħallinix nidbiet mill-kmandamenti tiegħek. Jien żammejt kelmtek f'qalbi biex ma nidneb qatt kontrik. Imbierek int mulej. Għallimni il-kmandamenti tiegħek. B'xuftejja jiena nxandar id-digriti kollha ta' fommok. Nifraħ fit-triq tal-preċetti tiegħek, daqs kieku kelli lana kollu. Fuq il-preċetti tiegħek irrid naħseb u nżomm għajnejja fuq triqatek. Bil-kmandamenti tiegħek irrid nitaxxaq, qatt ma ninsa il-kelma tiegħek. Kun twajjeb mal-qaddej tiegħek. Għatini li ngħix u nħares il-kelma tiegħek.
Iftaħ li għajnejja biex nara l-ġubijiet tal-liġi tiegħek. Barrani jien fuq l-art, taħbix minni l-kmandamenti tiegħek. Tinfena qalbi l-ħin kollu bix-xewqa tad-digreti tiegħek. Il-gburin inti ċċanfarhom, misħut min jitbiet mill-kmandamenti tiegħek. Neħħi minn fuqi t-tajjir u t-kasbir tagħkom, għax jiena inħares il-preċetti tiegħek. Imqar jekk il-gbarat joqogħdu jqassu fuqi, fuq il-kmandamenti tiegħek jibqa' jaħseb il-qaddej tiegħek. Il-preċetti tiegħek huma l-għaxqa tiegħi, huma jagħtuni l-parir it-tajjeb. Mixħuta fit-trapi ruħi, aħjini int skont kelmtek, triqati u rejtek u int weġibtni. Allimni l-kmandamenti tiegħek. Femni it-triq tal-preċetti tiegħek biex naħseb fuq eġubijietek. Jiena mfnejt bin-niket, erfani int skont kelmtek. Biet minni triq il-gideb, għatini fit-jubitek il-liġi tiegħek. Jiena għażilt it-triq tas-sewwa, ħtar talija d-digriti tiegħek. Inżom sħiħ mal-preċetti tiegħek. Mulej, tħallinix naqa fil-mistħija. Jien niġri fit-triq tal-kmandamenti tiegħek, għax int saħħaħt li qalbi. Allimni mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek. Jiena rrid nibqa' fija sal-aħħar. Femni biex inħares il-liġi tiegħek u nagħmilha b'qalbi kollha. Mexxini mill-mogħdija tal-kmandamenti tiegħek għax fija nsib il-għaxqa tiegħi. Iġbidli qalbi lejn il-preċetti tiegħek u mhux lejn ir-reba. Tħallix lil għajnejja iħarsu lejn il-fruqa. Għatini il-ħajja bil-kelma tiegħek. Żomm il-weda li għamilt mal-qaddej tiegħek li jien għamilt ma' dawk li jibżgħu minnek. Warrab minni l-għajb li nibża minnu għax tajbin huma d-digreti tiegħek. Ara, jiena mxenna għal preċetti tiegħek, fil-ġustizzja tiegħek għatini il-ħajja. Ħatinżel fuq it-jubitek mulej u s-salvazzjoni tiegħek skont il-weda tiegħek. Imbagħad nagħti tweġiba lil min jajjarni, għax jien nafda fil-kelma tiegħek. Tneħħili qatt minn fommi kliem is-sewwa, għax jien fid-digriti tiegħek nittama. Inħares il-liġi tiegħek għal dejjem u għal dejjem ta' dejjem. U nkun bla xkiel fil-mixi tiegħi, għax jiena nfittex il-preċetti tiegħek u nitkellem fuq il-preċetti tiegħek quddiem is-slaten u ma nistħix. Nitaxxaq bil-kmandamenti tiegħek li jiena ħabbejt. Nerfa' jdejja lejn il-kmandamenti tiegħek u naħseb fuq il-preċetti tiegħek. Ftakar fil-kelma li tajt lil qaddej tiegħek li bija inti tamajtni. Dan u l-faraġ fin-niket tiegħi li l-weda tiegħek tatini l-ħajja. Jiddieħku bija l-gburina għall-aħħar, imma jiena ma nitbijetx mill-liġi tiegħek. Niftakar fid-digriti tiegħek ta' dari, fihom mulej jiena nsib il-faraġ tiegħi. Nada pa l-aħħar minħabba l-ħżiena li jitilqu l-liġi tiegħek. L-anja tiegħi il-kmandamenti tiegħek. F'dan il-post fejn jien barrani. Bil-lejl fismek niftakar mulej u nħares il-liġi tiegħek. Din hi l-barka li messet lili li jiena nħares il-preċetti tiegħek. Jienet mulej, dan u semi, li nħares il-kelma tiegħek. Quddiemek nitlob qalbi kollha.
ħenna lija skont il-weda tiegħek. Jien ist sewwa l-mixi tiegħi u rġajt lura lejn il-preċetti tiegħek. Naġġel u ma nitnikkirx biex inħares il-kmandamenti tiegħek. Il-ħbula tal-ħżiena dawra mej tal-quni, imma jien ma nsejtx il-liġi tiegħek. F'nofs il-lejl inqum infaħrek minħabba d-digriti ġusti tiegħek. Nissieħeb ma' kull min għandu l-biża' tiegħek, ma' dawk li ħarsu l-preċetti tiegħek. Mimlija mulej l-art bit-tieba tiegħek. Allimni il-kmandamenti tiegħek. Ġit għamilt mal-qaddej tiegħek mulej skont il-kelma tiegħek. Fema tajba u erfa għallimni għax jien nemmen fil-kmandamenti tiegħek. Qabel ma għakkisni jien kont fl-isball, immissa inħares il-kelma tiegħek. Twajjeb int u l-ġid tagħmel, għallimni l-kmandamenti tiegħek. Jixluni il-gburin bil-gideb, imma jien b'qalbi kollha inħares il-preċetti tiegħek. Smina bil-ħażen bħax-xaħam qalbhom, imma jien bil-liġi tiegħek nitaxxaq. Swili ta' ġid li għakkisni għax tallimt il-kmandamenti tiegħek. Aħjar għalija l-liġi ta' fommok mill-eluf ta' flejjes tad-deb u l-fidda. Idej kamluni u sawruni, femni u għallimni il-kmandamenti tiegħek. Jarani u jifraħ min għandu l-biża' tiegħek, għax jiena ittamajt fil-kelma tiegħek. Jien naf mulej li ġusti d-digriti tiegħek u li skont is-sewwa għakkistni. Tkun it-tieba tiegħek il-faraġ tiegħi, skont il-weda li għamilt mal-qaddej tiegħek. Tiġi fuq it-jubitek biex ikolli l-ħajja, għax il-liġi tiegħek il-għaxqa tiegħi. Jistħu l-gburin li bil-qerq jaħqruni, imma jien naħseb fil-preċetti tiegħek. Ħajduru lejja dawk li jibżaw minnek, dawk li jarfu l-preċetti tiegħek. Tkun qalbi blaħtija fil-kmandamenti tiegħek biex ma jkollix għax nistħi. Ninfena bix-xewqa tas-salvazzjoni tiegħek, jien nittama fil-kelma tiegħek. Ejjew għajnejja jistennew il-weda tiegħek u jien nistaqsi meta se tfarraġni. Sirt qisni ġilt imnixxef fid-duħħan, imma ma nsejtx il-kmandamenti tiegħek. Kemm se jdum jistenna l-qaddej tiegħek? Meta se tagħmel ħaq minn dawk li jħabtuni? Ħaffru l-gburin ħofra għalija, dawk li ma jimxux skont il-liġi tiegħek. Sewwa huma l-kmandamenti tiegħek kollha. Enni jint meta bil-qerq ħabtuni. Għal ftit ma erdunix minn din l-art, imma jien ma ħallejtx il-preċetti tiegħek. Fit-tiba tiegħek għatini l-ħajja u jiena nħares il-preċetti ta' fommok. Għal dejjem mulej il-kelma tiegħek imwaqfa fis-sod ta' smewwiet. Min nisel għal nisel il-fedeltà tiegħek, fuq l-art waqqafta u żammet fis-sod. B'digriet tiegħek għadhom sħaħ sal-lum, għax kollox huwa l-qadi tiegħek. Li ma sibtx lena fil-liġi tiegħek, kont nintemm fin-niket tiegħi. Ma ninsaqat il-preċetti tiegħek, għax bihom int tatini l-ħajja. Tiegħek jien, salvani int. Jiena nfittex il-preċetti tiegħek, jassuli l-ħżiena biex jaqirduni, imma jien ħsibi fil-preċetti tiegħek. Jien rajt it-tmiem ta' kull ma jgħaddi, imma bla tarf il-kmandamenti tiegħek. Kemm inħobba l-liġi tiegħek,
il-jum kollu ħsibi fija. Il-kmandamenti tiegħek għal dejjem miegħi. Jagħmilni għeref mill-edewwa tiegħi. Jien nifhem aktar mill-malmin tiegħi kollha, għax ħsibi fil-kmandamenti tiegħek. Aktar mix-xjuħ jien bil-għaqal, għax inħares il-preċetti tiegħek. Min kull triq ħażina inwarrab riġlejja biex inħares il-kelma tiegħek. Mid-digriti tiegħek qatt ma nitbiet għax int kont li għallimthomli. Kemm hija ħelwa l-wiegħda tiegħek, oħla mill-għasel għal fommi. Jien ksibt id-den bil-preċetti tiegħek għalhekk nobgħod kull triq għar-rieqa. Fanal għal riġlejja l-kelma tiegħek u dawl fil-modija tiegħi. Ħlift u rrid inżomm kelmti li nħares id-digriti ġusti tiegħek. Ninsab imnikket tal-aħħar mulej. Għatini l-ħajja skont il-kelma tiegħek. Ilqa mulej il-qima ta' fommi u għallimni id-digriti tiegħek. Ħajti dejjem fit-tiġrif, imma qatt ma ninsa il-liġi tiegħek. Il-ħżiena nażbuli x-xibka, imma jien ma warrabx mill-preċetti tiegħek. Il-preċetti tiegħek wirti għal dejjem huma l-għaxqa ta' qalbi. Inħajjar il-qalbi biex tħares il-kmandamenti tiegħek għal dejjem u sal-aħħar. In-nies ta' żewġ tiqlub nobodhom, imma l-liġi tiegħek inħobba. Inti l-kenn u t-tarka tiegħi, fil-kelma tiegħek jien nittama. Dbedu minni intom nies ħżiena biex inħares il-kmandamenti ta' Alla tiegħi. Żommni skont il-wiegħda tiegħek biex nibqa' ħaj, tħallix bla temma it-tama tiegħi. Enni jint u jina nsalva, u ħsibi jkun dejjem fil-kmandamenti tiegħek. Int tistmel il-kull min jitbiet mill-kmandamenti tiegħek, għax qarrieqa il-fema tagħhom. Bħal skart għalik il-ħżiena tal-art, għalhekk inħobb il-preċetti tiegħek. Jitkexkex ġismi bil-biża tiegħek, mid-digriti tiegħek nibża. Jien għamilt il-ħaq u s-sewwa. Titlaqnix fidejn dawk li jaħqruni. Serraħ ras il-qaddej tiegħek li tridlu l-ġid. Tħallix il-gburin jaksuni. Għajjew għajnejja jistennew is-salvazzjoni tiegħek u l-weda tal-ġustizzja tiegħek. Imxi mal-qaddej tiegħek skont it-tieba tiegħek. Allimni il-kmandamenti tiegħek. Għaddej tiegħek jien, għatini d-den biex naraf il-preċetti tiegħek. Issa l-waqt li tindaħal mulej, għax kisru l-liġi tiegħek. Għalhekk inħobb il-kmandamenti tiegħek aktar mid-deb l-aktar fin. Għalhekk jien nimxi dritt fuq il-preċetti tiegħek u nobot kull triq għar-rieqa. Tal-għaġeb huma l-preċetti tiegħek, għalhekk tħarisom qalbi. It-tifsir ta' kelmtek jagħtini d-dawl, ifhijem lil min ma jafx. Niftaħ fommi u nieħu r-ruħ għax nixxennaq għall-kmandamenti tiegħek. Dur lejja u ħenna għalija, kif dejjem tagħmel ma' min iħobb l-ismek. Żomm sħiħ il-mixi tiegħi skont il-wiegħda tiegħek u ebda deni ma jaħkem fuqi. Eħlisni mill-moħqrija tal-bniedem u nħares il-preċetti tiegħek. Ħajiddu wiċċek fuq il-qaddej tiegħek. Allimni il-kmandamenti tiegħek. Id-dmuħ bħal-wiet iġelben minn għajnejja, għax ma jħarsux il-bnedmin il-liġi tiegħek. Ġust int mulej, u sewwa d-digriti tiegħek. Bil-ġustizzja għamilt il-preċetti tiegħek u b'fedeltà mill-akbar.
tifnini l-ħeġġa tiegħi għax insew kelmtek li dewwa tiegħi. Il-weda tiegħek jien ippruvajta, għalhekk iħobba il-qaddej tiegħek. Għalkemm jien żgħir u mżeblaħ, ma ninsiex il-preċetti tiegħek. Ġustizzja ta' dejjem il-ġustizzja tiegħek u sewwa il-liġi tiegħek. Għalkemm id-dieqa u n-niket waqgħu fuqi, il-kmandamenti tiegħek baqgħu l-għaxqa tiegħi. Ġustizzja ta' dejjem il-preċetti tiegħek. Għatini d-den biex ikolli il-ħajja. B'qalbi kollha ngħajjatlek weġibni mulej. Irrid inħares il-kmandamenti tiegħek. Lilek insejjaħ salvani jint u nħares il-preċetti tiegħek. Sa minn qabel is-sebħ nitlob l-għajnuna u fi kliemek jien nittama. Bajnejja miftuħa tul is-sarit tal-lejl jien noqgħod naħseb fuq il-weda tiegħek. Isma' leħni mulej fit-tieba tiegħek u żommni ħaj skont id-digriti tiegħek. Orbu lejja dawk li jfittxu l-ħażen, dawk li tbedu mill-liġi tiegħek. Immint ħdejja mulej, sewwa huma l-kmandamenti tiegħek. Jien illi naf mill-preċetti tiegħek li għal dejjem int waqqafthom. Ħares lejn in-niket tiegħi u eħlisni għax jien ma nsejtx il-liġi tiegħek. Iddefendi l-kawża tiegħi u ifdini. Għatini l-ħajja skont il-weda tiegħek. Il-bot mill-ħżiena s-salvazzjoni, għax ma jfittxux il-kmandamenti tiegħek. Kbira l-ħniena tiegħek mulej. Għatini l-ħajja skont id-digriti tiegħek. Ħafna li jagħmlu għalija u jħabtuni, imma jien ma nitbiegħx mill-preċetti tiegħek. Nara l-dawk li ħallewk u nistkerraħhom għax ma jħarsux il-kelma tiegħek. Ara kif inħobb il-preċetti tiegħek mulej. Għatini l-ħajja skont it-tieba tiegħek. Is-sewwa tiegħek il-qofol ta' kelmtek għal dejjem id-digriti tal-ġustizzja tiegħek. Il-gbarat għal bxejn jagħmlu għalija, imma minn kelmtek tibża qalbi. Ferħan jien minħabba l-weda tiegħek, bħal min isib xi priża kbira. Il-qerq nobodu u nistkerħu, imma l-liġi tiegħek inħobba. 7 darbit kuljum infaħrek għad-digriti ġusti tiegħek. Slim bil-kotra għal min iħobb il-liġi tiegħek, ma hemm ebda tfixkila għalihom. Nistenna s-salvazzjoni tiegħek mulej u nħares il-kmandamenti tiegħek. Ruħi tħares il-preċetti tiegħek u jiena inħobbhom ħafna. Inħares il-preċetti u l-kmandamenti tiegħek u dim għajnejk l-imġiba tiegħi kollha. Ħadd tasal quddiemek mulej l-għajta tiegħi. Għatini d-den skont il-kelma tiegħek. Ħajasal quddiemek it-ħannin tiegħi. Eħlisni skont il-weda tiegħek. Jinfexxu xuftejja fit-tifħir tiegħek għax int tallimni il-kmandamenti tiegħek. Ixandar il-sin il-weda tiegħek għax kollha ġusti l-kmandamenti tiegħek. Ħatkun idek l-għajnuna tiegħi għax jien ħtart il-preċetti tiegħek. Jien nixtieq is-salvazzjoni tiegħek mulej. Il-liġi tiegħek hija l-għaxqa tiegħi. Ħanibqa' ħaj biex infaħrek. Ikunu id-digriti tiegħek l-għajnuna tiegħi. Jien ħriġt mit-triq bħal naġa mitlufa. Fittex il-qaddej tiegħek għax jien ma nsejtx il-kmandamenti tiegħek.
If the Lord does not build a house, in vain do its builders toil. If the Lord does not guard a city, in vain its guards keep watch. In vain you get up earlier and put off going to bed, sweating to make a living, since it is he who provides for his beloved as they sleep. Sons are a birthright from the Lord. Children a reward from him. Like arrows in a warrior's hand are the sons you father when young. How blessed is the man who has filled his quiver with them. In dispute with his enemies at the city gate, he will not be worsted. Ulej, intar binni u tarafni. Inti taf meta noqgħod u meta nqum. Inti taraf mill-bot ħsibijieti. Inti taraf il-mixi u l-waqfin tiegħi. Triqati kollha inti tafhom sewwa. Inkun għadni naqqas l-sint il-kelma meta int mulej tkun tafa kollha. Dawra mejt inti tħaddanni u tqedi dejk fuqi. L-erf tiegħek tal-aġeb ma wassarx għalih u għali wisq u ma laħħaqx miegħu. Fejn immur il-bot mill-ispirtu tiegħek, jew fejn nista' naħrab minn quddiem wiċċek. Jekk nitla fis-smewwiet hemm int, jekk nintqef li l-art int hemm ukoll. Jekk nilbes iġwiena tas-seb u mmur immagħmar fit-truf il-baħar, hemm ukoll tilħaqni dejk u taqbadni l-imenija tiegħek. Jekk ngħid ħajqbadni d-dlam, ħajkun li d-dawl lejn madwari. Anqas id-dlam ma hu mudlam għalik il-lej jiddi bħan-nar, id-dlam bħad-dawl għalik. Għax int sawwart il-ġewwieni tiegħi u f'ġu fommi int insiġtni, inrodlok ħaj għax b'mod tal-għaġib għamiltni. Tal-għaġib huma l-emejjer tiegħek u li ruħi tafa tajjeb. Ma kienx moħbi għadmi minnek meta kont qiegħed insib is-sara u nintiseġ fil-jan tal-art. Raw għajnejk l-emejjer tiegħi kollha nkitbu fil-klieb tiegħek. U jimni kollha ġam maqduda meta ebda wieħed ma kien qatem. Hemm huma tqaħsibietek għalija Alla, kemm bla tarf l-għad tagħhom. Li kelli noddhom huma aktar mir-ramel. X'in nasal fl-aħħar inkun għadni fil-bidu miegħek. Qarbilni Alla u ara f'qalbi, iflini u kun għaf sibijieti. Arini x'miexi fiq triq ħażina u mexxini fit-triq ta' dejjem. From the book of Proverbs. My child, if you take my words to heart, if you set store by my commandments, turning your ear to wisdom, turning your heart to understanding, yes, if you plea for clear perception, if you cry out for understanding, if you look as though for silver, search as though for buried treasure, then you will understand what the fear of the Lord is, and discover the knowledge of God. For the Lord himself is the giver of wisdom. From his mouth issue knowledge and understanding. He reserves his advice for the honest, a shield for those whose ways are sound. He guards over the paths of equity. He keeps watch over the way of those who are faithful to him. Then you will understand uprightness, equity, and fair dealing, the paths that lead to happiness. My child, do not forget my teaching. Let your heart keep my principles, since they will increase the length of your days, your years of life, and your well-being. Let faithful love and constancy never leave you. Tie them around your neck. Write them on the tablet of your heart. Thus, you will find favor and success in the sight of God and of people.
Trust wholeheartedly in the Lord. Put no faith in your own perception. Acknowledge him in every course you take, and he will see that your paths are smooth. Do not congratulate yourself on your own wisdom. Fear the Lord and turn your back on evil. Health giving this to your body, relief to your bones. Miktib ta' profeta Iżajja. Fis-sena li fija miet is-Sultan Użija, jirrajt lil Sidi bil-qiegħda fuq tron għoli merfuħ il fuq. Djul il-libsa tiegħu kienu jimlew it-tempju. Il-fuq minnu kien hemm serafini, kull wieħed b'7 ġwiena. Bit-tnejn kienu jgħattu wiċċhom, bit-tnejn kienu jgħattu riġlejhom u bit-tnejn jittajru. U kienu jgħidu jwieġbu li xulxin. Għaddis, għaddis, għaddis il-mużlej tal-eżerċti, l-art kollha mimlija bil-glorja tiegħu. Blajat tagħhom is-sisien tal-ittibi teżżu u t-tempju intela bid-duħħan. Imbagħad jien għedt, ja ħasra għalija, mitluf jien, bniedem xofteħem nitsa jien u f'nofs poplu b'xofteħem nitsa nagħmar, madankollu rajt bajnejja lis-Sultan, il-mulej tal-eżerċti. Wieħed mis-serafin ittajja lejja, ġamra nar fidu, u kien qabad bimqas minn fuq l-artal. U mess li fom li bija u qalli, ara, din messitek xoftejja, żunietek qebet u dnubek imħafer. Imbagħad smajt leħen Sidi jgħid, lil min se nibgħat, lil min se jmur ilna, u jiena weġibt. Hawn jien ibgħat lili. U wieġeb, mur wejt lill-poplu. Tisemgħu iva imma ma tifhmux. Taraw iva imma ma tarfux. Semmen qalb dan il-poplu, sodlu widneħ, għamilu għajneħ li ma jmux jara bajneħ u jisma' b'widneħ u f'qalbu jifhem u jduru jfiq. U jien għedt sakemm Sidi. U wieġeb, sakemm jitħarbtu l-bliet u ħadd ma jammar fihom u d-djar jibqgħu bla nies u r-raba jinbidel f'xari u l-mulej ibiet lin-nies u bosta jkunu l-imkejjen fil-pajjiż mitluqa u tibqa' lil waħda fl-10 imma wkoll din terġa' tilħaq il-ħerba bħalma l-balluta terebiet ma jqaċtuhom minnhom jibqa' biss it-skuk. Żerja qaddisa jkun it-sok tagħha. Il-poplu li kien miexi fid-dlam ra dawl kbir. In-nies li joqogħdu fart id-dlam dawl idda fuqhom. Int kattart il-ġens, kabbart il-għena u ma ferħu quddiemek bħalma jifirħu fi żmien il-ħsad, bħalma jifirħu fi qsim il-priża għax il-madmat li kien itaqlu u l-ħatar ta' fuq spalleħ u l-baston tal-argużejn int kissirtom bħal fjum Midjan għax kull qor li jħabbat fit-taqtija, kull mantell marrar fid-demm jispiċċa l-ħruq biex jieklu n-nar. Għax twildilna tifel, ingħatalna iben, is-seta tkun fuq spalleħ u semmuh kunsilier tal-għaġeb, Alla Setan, missier għal dejjem, prinċep tas-sliem. Kbira tkun setetu u s-sliem bla qies fuq it-tron ta' David u s-saltna tiegħu. U jwettaqa u jsaħħaha
bil-ħaq u s-sewwa min issa u għal dejjem. Il-ħeġġa tal-mulej tal-eżerċiti tagħmel dan. U jagħmel il-mulej tal-eżerċiti għal popli kollha fuq din il-muntanja mejda bikelfin, mejda b'nbejjed ħelwa, b'laħam imsemmen bil-mudullun u nbejjed fini. U jċarrat minn fuq din il-muntanja il-velu li kien jagħti wiċċ il-popli kollha. Għata li kien jaħbi kollha kemm huma l-ġnus. Jaqret il-mewt għal dejjem. Jixxotta sid il-mulej id-dmuħ minn fuq kull wiċċ u jħassar lajb tal-poplu tiegħu minn wiċċ l-art kollha. Għax il-mulej tkellem u dakinhar jgħidu dan hu Alla tagħna, fih it-tamajna li salvana, dan hu il-mulej li fih it-tamajna, nifirħu u nitennew bis-salvazzjoni tiegħu. Intom li bikom laċ ejjew għall-ilma. Intom ukoll li m'għandkomx flus ejjew ixtru u kulu b'xejn. Imbejt u ħalib bl-aħlas. Għaliex taħlu fluskom f'dak li mhuwiex ħobs u ġietkom f'dak li ma jxebbax. Isimgħu minni u tiklu tajjeb u ruħkom titpaxxa bikel bnejn. Għatuni widen u wersqu lejja. Isimgħu u tieħdu r-ruħ. Nagħmel patt magħkom għal dejjem biex iseħħu il-favuri mwieda lil David. Ara jien għedtu xut fost il-ġnus, prinċep u leġislatur fuq il-popli. Int ġens li ma tafx bih is-sejjaħ, ġnus li ma jafukx jiġru lejk. Minħabba fil-mulej Alla tiegħek, il-Qaddis ta' Iżrael. Għax lilek żejjen bil-ġieħ. Fittxu l-mulej sakemm tistgħu issibuh. Sejħulu sakemm hu fil-qrejb. Ħajħalli triqtu l-midneb u l-bniedem il-ħażin femietu. Ħajerġa' lura ant il-mulej u jħenna għalih. Ant Alla tagħna għax hu jaħfer ħafna. Il-femiet tiegħi mhumiex femietkom u t-traqat tiegħi mhumiex traqatkom. Oraklu tal-mulej. Għax daqs kemm huma ogħla s-smewiet mill-art, daqshekk ieħor huma triqati il-fuq minn triqatkom u l-femiet tiegħi mill-femijiet tagħkom. Bħalma x-xita u s-silġ jinżlu mis-smewiet u ma jerġgħux lura mnejn ġew bla ma jsaqqu l-art, imma ġġaluha tnissel u tnibbet u tagħti ż-żarija l-min jiżra u l-ħobs il-min jiekol, hekk jiġri minn kelmti. Hija toħroġ minn fommi u ma terġax lura vojta. Ma tagħmel dak li joġob lili u ttemm dak li nkun batta tagħmel. Dan ikun għal glorja tal-mulej, sinjal għal dejjem li ma jitħassar qatt. Mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. U ġietni l-kelma tal-mulej u qalli: qabel ma sawwartek fil-ġuf, araftek. Qabel ma ħriġt minn ħdan ommok, ikkonsagrajtek. Jien għedtek profeta fuq il-ġnus. Jien weġibt: Asidi mulej, ma nafx nitkellem, għadni żejr. U l-mulej weġibni: tgħidx għadni żejr? Inti tmur kull fejn nibatek
u tgħid kull ma nordnalek. La tibżax minnhom għax jien miegħek biex neħilsek, oraklu tal-mulej. U l-mulej ħareġ idu u messli fommi u qalli l-mulej, ara, qedlek klimi fuq fommok. Ara, jiena llum qedlek fuq il-ġnus u s-saltniet biex taqla u tġarraf, biex teqret u tħott, biex tibni u tħawel. U ġietni l-kelma tal-mulej u qalli, x'inti tara, Ġeremija? Jien weġibt, qiegħed nara ferra tal-ewża. U l-mulej weġibni, sewwa rajt, għax jien inħabbrek biex kelmt isseħħ. U reġgħet ġietni l-kelma tal-mulej u qalli, x'inti tara? U jien weġibt, qiegħed nara borma tali, u d-dera tagħha min-naħa tat-tramuntana. U l-mulej weġibni, mit-tramuntana tfur il-ħsara fuq dawk kollha li jagħmru f'din l-art. Għaxara, jien se nsejjaħ is-saltniet kollha tat-tramuntana, oraklu tal-mulej. U jiġu, u kull wieħed minnhom iwaqqaf it-tron tiegħu quddiem il-bibien ta' Ġerusalemm, u quddiem is-swar tagħha dawra mejt, u quddiem il-bliet kollha ta' Ġuda. Jien se nagħmel ħaq kontrihom għall-ħażen kollu tagħhom, għaliex huma telquni u ħarqu l-inċens lill-allat oħra u taw qima lill-emil idejhom. U int ħażem ġenbejk, u għejdilhom kull ma nordnalek. La tibżax minnhom, għax inkella nbeżżek jien qudiemhom. Arani, illum se nagħmel minnek belt fortizza, kolonna tal-ħadid, ħajt tal-bronz, kontra l-pajjiż kollu, kontra slaten ta' Ġuda u l-prinċpijiet tiegħu, kontra l-qassisin tiegħu u l-poplu tal-pajjiż. Huma jaħduha kontrik, imma ma jagħmlulek xejn, għax jien inkun miegħek, oraklu tal-mulej, biex neħilsek minnhom. Mill-ktieb tal-profeta Eżekjel. U qalli, u bniedem, kull dak kollu lis-sejb, kull dan il-ktieb. U mbagħad mur u kellem lil dar Iżrael. Jien ftaħt ħalqi u temani dak il-ktieb u qalli, u bniedem, ħajjibilgħu l-istonku tiegħek u jimtela l-ġewwini tiegħek b'dan il-ktieb li qiegħed nagħtik. Jien kiltu u f'ħalqi ħassejtu ħelu wasel. U qalli, u bniedem, aqbad u mur għandar Iżrael u wassilhom dan il-kliem tiegħi. Minix nibatek għand poplu li kliemu ma jinftijemx u l-sienu tqejl, imma qed nibatek għandar Iżrael. Mhux għand ġnus kbar li kliemhom ma jinftijemx u l-sienhom tqejl, tant li ma tifmux. Kieku battek għandhom kienu jisimgħuk. Imma d-dar ta' Iżrael ma tridx tisma' minnek, għax ma tridx tisma' minni. Id-dar kollha ta' Iżrael huma rashom jibsa u qalbhom xierfa. Imma ara, jien nagħmlek wiċċek sfiq bħalhom, rasek jibsa daqs tagħhom u nagħmillek femtek aktar jibsa mid-djamant, aktar jibsa miż-żniet. La tibżax minnhom u li titwerwerx qudiemhom għax mhumiex ħlief qabda xewwiexa. U qalli, u bniedem, daħħal f'moħħok kull ma ngħidlek, isimgħu sewwa. U murant u liet il-poplu tiegħek it-turufnati u kellimhom.
ejdilhom dan jgħid il-mulej. Iridu jew ma jridux jisimgħu. U ġiet fuqi qid il-mulej u ħaditni fl-ispirtu tal-mulej u qegħditni f'nofs il-wied. Dan kien miżgħud bil-Adam. U għaddini dawra mejt madwarhom. U jien u kien hemm kotra kbira imxerda mal-wied u kienu kollha niexfa qoxqox. U l-mulej qalli, u bniedem, jista' dan il-Adam jerġa' jieħu l-ħajja. Jiena weġibt, Sidi mulej, dan inti tafu. U qalli, ħabbar lil dan il-Adam u għejdlu, u Adam niexef, isma' il-kelma tal-mulej. Ek qal Sidi l-mulej, ara, jien se nġib fejk ir-ruħ, inti terġa' tgħix. U nqiegħed fik in-nervi, u ntellalek il-laħam, u niksejk bil-ġilda, u nqiegħed fik ir-ruħ, u inti terġa' tgħix. Tkun taf li jiena l-mulej. Imbagħad ħabbart kif ordnali. U jiena nħabbar nistema' ħoss wara l-Adam tqanqal. U kollha bdew resqin lejn xulxejn, għadma lejn għadma. Jien ħaristu wara ġew fihom in-nervi, telalhom il-laħam, fuqhom infirxet il-ġilda, imma nifs ma kienx hemm fihom. U qalli, ħabbar lir-ruħ, ħabbar u bniedem u għejt lir-ruħ. Ek qal Sidi l-mulej, ejja ruħ mill-erba' tirjieħ tad-dinja, onfoħ fuq dan il-mejtejn, ħajjerġgħu jieħdu l-ħajja. Jien ħabbart kif ordnali, u r-ruħ daħlet fihom u reġgħu ħadu l-ħajja u waqfu fuq riġlejhom, eżerċtu kbejr fuq l-kbejr. U qalli, u bniedem, dan il-Adam huwa d-dar kollha ta' Iżrael. Ara huma jgħidu, niexa f'Adamna, it-tama tagħna qiebet, inqridna għal kollox. Għalhekk ħabbrilhom u għejdilhom, hekk qal Sidi l-mulej, ara jiena niftaħ l-oqbra tagħkom, poplu tiegħi, u nġibkom lura f'art Iżrael. Imbagħad tkunu tafu li jiena l-mulej meta niftaħ l-oqbra tagħkom u ntellakom mill-oqbra tagħkom, poplu tiegħi. U jiena nqiegħed ruħi fikom u terġgħu tieħdu l-ħajja. Inqiegħdkom fartkom u tkunu tafu li jiena l-mulej. Ekkett u hekk nagħmel, oraklu tal-mulej. Qari mill-ktib tal-profeta Ħosea. Għalhekk araw jinsa niġbida, neħodha fid-deżert u l-qalba inkellem. Min hemm natija lura l-eliqi ta' dwili li kella u wiet akor ikun ilha bib għat-tama. Hemmhekk itwieġeb bħal fi żmien Żożita, bħal fi żmien ħruġa minn art l-Eġittu. U jiġri f'dak il-jum oraklu tal-mulej li ji issejjaħli żewġi, lili ma sejjaħlix Sidi iżjed. Inneħħila minn fomma isem il-Balajim u isimhom ma semmix aktar.
u f'dak il-jum nagħmel patt għalihom mal-bejjem tar-raba u mat-tjur tal-ajru, mal-annimali li jitkaxkru mal-art u nkisser minn fuq l-art il-qaws, ix-xabla u l-gwerra kulħadd joqgħod moħħu mistrieħ. Għal dejjem narsek miegħi bis-sewwa u l-ħaq, f'imħabba u l-ħniena brabta fidila jiena narsek miegħi u int taraf lill-mulej. Meta kien tfajjel, Iżrael ħabbejtu u mill-Eġittu sejjaħt lill-libni. Imma aktar ma sejjaħtilhom, aktar dbedu minni. Offrew sagrifiċċju lil Baalim u baħru quddiem l-idoli. Kont jien lill-Efraim għallimtu jimxi, erfajthom fuq dirajja. Iżda huma marfux kemm kont ħadd ħsiebhom. Biħbula tal-bnedmin jinġbittom brabtiet ta' mħabba u kont għalihom bħal min jerfa' tarbija ma' ħaddeh u lejja immil nitmaħħa. Il-koll jerġgħu lura lill-Eġittu, l-Assirja s-saltan fuqhom għax ma ridux jerġgħu lura lejja. Is-sejf jgħaddi bil-qilla mill-bliet tagħhom u jeqret lil uliedhom u jagħmel ħerba mill-fortizzi tagħhom. Il-poplu mġarrab għax dbiet minni, isejħu l-Baal u ma jweġibhomx. Kif jien se nwarbek minni Efraim? Iżrael se nirħik? Kif jien se nwarrab lilek minni bħal adma, nagħmlek bħal Sebojim? Taret għalija qalbi u tqanqlet bil-bosta ħnienti. Le, ma nħaddimx il-korla mħeġġa tiegħi. Le, ma nerġax inġib fix-xejn mill-Efraim. Għax Alla jien u mhux bniedem. Jien f'nofsok il-qaddis. Jien ma niġix biex neqret. Għax jimxu wara l-mulej li bħal il-jun jajat u wliedu jiġru mill-punent. Iħaffu mill-Eġittu bħal asfur u bħal ħamiema jaġlu mill-art l-Assirja u jagħtihom li jagħmru fi djarhom oraklu tal-mulej. Qari mill-Evanġelju ta' San Luqa. Imbirek il-mulej Alla ta' Iżrael għaliex ġie jżur u jifdil il-poplu tiegħu u waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David għaddej tiegħu. Bħalma wiegħed fl-imoddi f'hom il-profeti qaddisin tiegħu biex isalvana mill-edewwa tagħna u minn idejn dawk kollha li joboduna. B'hekk juri ħniena ma' missirijietna u jiftakar fil-patt qaddis tiegħu. Fil-ħalfa li ħalef lil Abraham missierna li jagħtina il-grazzja li wara li ħelisna minn idejn l-edewwa tagħna naqduh bla biża' bil-ġustizzja u l-qdusija qudiemu ħajjitna kollha. U inti tfajjel tissejjaħ profeta tal-aktar qoli għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu triqatu u tarraf lill-poplu tiegħu bis-salvazzjoni permezz tal-maħfra ta' dnubietom mogħtija mill-qalb ħanina ta' Alla tagħna u mill-għoli jiġi jżurna bħax-xemx tiela u jdawwal lil min jinsab fid-dlamijiet u d-del tal-mewt u jmexxi il-passi tagħna fit-triq tas-sliem. Mill-Evanġelju ta' San Ġwan. Fil-bidu kien il-Verb, u l-Verb kien ma' Alla, u l-Verb kien Alla. U kien fil-bidu ma' Alla. Kollox sar bih, u xejn ma sar mingħajru. Kull ma sar kellu l-ħajja fih, u l-ħajja kienet id-dawl tal-bnedmin.
dawl li jiddi fid-dlam, imma dlam ma jelbux. Kien hemm raġel mibgħut minn Alla jismu Ġwanni. Dan ġie bħal xut biex jixhet għad-dawl, biex bih kulħadd jemmen. Ġwanni ma kienx id-dawl, imma ġie biex jixhet għad-dawl. Dak id-dawl veru li jdawwal kull bniedem huwa u ġej fid-dinja. Kien fid-dinja u d-dinja saret bih, imma d-dinja ma rfitux. Ġie f'daru u niesu ma laqgħux, imma lil dawk li laqgħuh tawhom is-seta li jsiru ulied Alla. Dawk li jemmnu f'ismu, li twildu mhux bid-demm, anqas mill-ġibda tal-ġisem u anqas mir-rieda tal-bniedem, iżda minn Alla. U l-Verb sar bniedem u għammar fostna. U aħna rajna l-glorja tiegħu, il-glorja li għandu mill-Missier bħala ibnu l-waħdini, mimli bil-grazzja u l-verità. Ġwanni ta' xhieda fuqu meta għajjat u qal, dan hu li għalih għedtilkom, jiġi warajja, imma hu aqwa minni. Għax kien minn qabli, għax mill-milja tiegħu aħna l-koll ħadna grazzja fuq grazzja. Alla tal-liġi permezz ta' Mosè, imma l-grazzja u l-verità seħħew permezz ta' Ġesu Kristu. Lill-Alla għadha ħadd ma rah, imma rrafulna l-iben il-waħdini ta' Alla li hu fih dan il-Missier. Mill-Evanġelju ta' San Mattew. Imbagħad l-Ispirtu ħa lil Ġesu fid-deżert biex ix-xitan iġarbu. U Ġesu baqa' sajjem għal 40 jum u 40 lejl. U fl-aħħar ħadu il-ġuħ. U resa it-tentatur u qallu: jekk inti bin Alla ordna dan il-ġebel isir ħobs. Iżda Ġesu wieġbu: hemm miktub, il-bniedem mhux bil-ħobs biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fomm Alla. Imbagħad ix-xitan ħadu miegħu fil-belt imqazza, qiegħdu fuq il-quċċata tat-tempju qallu: jekk inti bin Alla, inxteħet għal isfel għax hemm miktub li l-anġli tiegħu jordnalhom jieħdu ħsiebek u li fuq idejhom jerfawk ħalli ma taħbaċ riġlek ma xi ġebla. Qallu Ġesu: hemm miktub ukoll, iġġarrabx lil mulej Alla tiegħek. Għal darb'oħra x-xitan ħadu miegħu fuq muntanja għolja ħafna u rieħ is-saltniet kollha tad-dinja u l-glorja tagħhom u qallu: dawn kollha nagħtihom lilek jekk tinxteħed tadurani. Imbagħad qallu Ġesu: itlaq xitan, għax hemm miktub lil mulej Alla tiegħek għandek tadura u lilu biss taqdi. Imbagħad ix-xitan ħallih u minnu fih ġew l-anġli li kienu jaqduh. Mill-Vanġelu ta' San Luqa. Darba, il-kotra bdiet tros fuqu biex tisma' l-kelma ta' Alla. U kien qiegħed f'xatt l-għadira ta' Ġenezaret u ra żewġ dgħajjes qegħdin max-xatt. Is-sajjieda kienu niżlu minn fuqhom u kienu qegħdin jaħslu xbik. Tela fuq waħda minnhom li kienet ta' xmum u talbu jaqla kemm xejn il-barra mill-art. Imbagħad għad bil-qiegħda u beda jgħallem lin-nies mid-dgħajsa. Meta temm li kellu jgħid, qal lil xmun: ħaqdef il-barra fil-fond u kalaw ix-xbik tagħkom għas-sajt. Wieġbu xmun u qallu: Mallem, għamilna lejl sħiħ nitħabtu u ma qbadna xejn. Imma laqjed tgħid int ħankala xbik. Hekk għamlu
u qabdu kotra hekk kbira ta' ħut li xbik tagħhom kien għoddu inqasam. Għalhekk għamlu sinjal lil sħabhom li kienu fid-dajsa l-oħra biex jiġu jgħinuhom. Dawk ġew u mlew iż-żewġ dajjes hekk li għal ftit ma jrqux. Xmun Pietru kif radan inxteħed f'riġlejn Ġesu u qallu: "Kbiegħed minni mulej għaliex jiena raġel midneb." Għax baqgħu tassew mistaġba kemm hu u kemm dawk kollha li kienu miegħu għal dik il-qabda ħut li qabdu. U hekk ukoll ġralhom Ġakbu u Ġwanni u lid Żebedew li kienu sħab Xmun. Imbagħad Ġesu qal lil Xmun: "Tibżax, minn issa l-quddiem tkun taqbad in-nies." Meta mbagħad resqu d-dajsa mal-art, telqu kollox u marru warajh. Mill-Vanġelu ta' San Mattew. Kif ra il-folol, Ġesu tela fuq il-muntanja, għad bil-qiegħda u resqu lejh id-disċipli tiegħu. Fetaħ fommu u qabad jallimhom u jgħid: "Ħennin il-foqra fl-ispirtu, għax tagħhom hija s-saltna tas-smewwiet. Ħennin l-imnikta għax huma jkunu mfarġa. Ħennin ta' qalbhom ħelwa għax huma jkollhom bwirthom l-art. Ħennin dawk li huma bil-ġuħ u l-għaġġ tal-ġustizzja għax huma jkunu mxebbejn. Ħennin dawk li jħennu għax huma jsibu ħniena. Ħennin dawk li huma safja f'qalbhom għax huma jaraw l-Alla. Ħennin dawk li jġibu l-paċi għax huma jissejħu quliet Alla. Ħennin dawk li huma persegwitati minħabba s-sewwa għax tagħhom hija s-saltna tas-smewwiet. Ħennin intom meta jgħajrukom u jippersegwitawkom u jaqilgħu kull xorta ta' ħażen u gideb kontra tagħkom minħabba fija. Ifirħu u tennew għax ħlaskom kbir fis-smewwiet. Hekk kienu jippersegwitawhom lill-profeti li kienu qabilkom. Intom il-melħ tal-art, imma jekk il-melħ jaqta biex jerġa' jieħu t-toma. Ma jibqa' tajjeb għal xejn iżjed ħlief biex jintrema barra u jintrifes min-nies. Intom id-dawl tad-dinja, belt li tkun qiegħda anqas ma jixelu l-mużbieħ u jqeduh taħt is-sieħ, iżda fuq l-imnara u hekk idawwal lil kull min ikun fid-dar. Hekk għandu jiddi d-dawl tagħkom quddiem il-bnedmin biex jaraw l-għamejjel tajba tagħkom u jagħtu glorja lil Missierkom li hu fis-smewwiet. Meta titolbu, tkunux bħal dawk ta' wiġb ieħor, għax dawk iħobbu joqogħdu jitolbu bil-wieqfa fis-sinagogi u f'salib it-toroq biex jidhru quddiem in-nies. Tassew ngħidilkom li l-ħlas tagħhom ġaħaduh. Iżda int meta titlob, idħol fil-kamra tiegħek ta' ġewwa, għalaq il-bib warajk u itlob lil missierek li hu fil-moħbi. U missierek li jara dak li hu fil-moħbi irrodlok hu. Intom u titolbu, toqgħodux tlabalbu bħal pagani, dawn minn għalihom li aktar ma jgħidu, aktar jinstemu. Tkunux bħalhom, għax missierkom jaf x'teħtieġu qabel ma titolbu intom. Mela itolbu hekk: Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Għax jekk intom taħfru lil bnedmin il-ħtijiet tagħhom, Missierkom li hu fis-smewwiet jaħfer lilkom ukoll. Imma jekk intom ma taħfrux lil bnedmin il-ħtijiet tagħhom, anqas Missierkom ma jaħfer lilkom il-ħtijiet tagħkom. Mill-Vanġelu ta' San Mark. Reġa' beda jgħallem ħdejn il-baħar
u nġabret madwaru kotra kbira, hekk li kellu jitla bil-qiegħda f'dajsa fuq il-baħar u n-nies kollha l-art matul ix-xatt. U qatt jgħallimhom ħafna ħwejjeġ bil-parabboli u fit-tagħlim tiegħu għalilhom. Isimgħu, darba kien hemm bidwi u ħareġ jiżram. Ġara li u jiżra xi żerrijat waqgħu fil-mogħdija. Ġew la safar u naqruhom kollha. Oħrajn waqgħu fort kollha blat fejn ma kienx wisq ħamrija u malajr nibtu għax il-ħamrija ma kinitx fonda. Meta mbagħad telet ix-xemx, inħarqu u nixfu billi ma kellhomx għeruq. Oħrajn waqgħu qalb ix-xewk u x-xewk kiber u ħanaqhom u frott ma għamlux. Oħrajn waqgħu far tajba u għamlu l-frott u l-frott kiber u tkattar u min għamel 30, min 60 u min 100. U qal, min għandu widnejn biex jisma' ħajjisma'. Meta kien waħdu, dawk ta' madwaru flimkien ma' 12 resqu jitolbuh ifissrilhom il-parabboli u hu qalilhom, lilkom ingħata l-misteru tas-saltna ta' Alla, imma l-oħrajn li huma barra ikollhom kollox bil-parabboli, ħalli jħarsu kemm iħarsu ma jarawx u jisimgħu kemm jisimgħu ma jifhmux, li ma jbidlux ħajjithom u jaqilgħu il-maħfra. Din il-parabbola m'intomx tifhmuha għalilhom. Mela kif se tifhmu l-parabboli l-oħra kollha? Dak li l-bidwi jiżra hija l-kelma. Dawk ta' matul il-mogħdija fejn inżeret il-kelma huma dawk li malli jisimgħuha jersaq ix-xitan u jaħtfilhom il-kelma li jinżeret f'qalbhom. Dawk li jinżerew f'art kollha blat huma dawk li meta jisimgħu il-kelma minnu fih jilqgħuha bil-ferħ, immeru ma jkollhomx u għalhekk ftit idumu. Meta mbagħad jiġi fuqhom l-awġ jew isibu minħabbathom minħabba il-kelma malar jitfixklu. L-oħrajn li jinżerew qalb ix-xewk huma dawk li jisimgħu il-kelma. Iżda l-inkwiet żejjed għal ħwejjeġ tad-dinja, ir-rabta mal-ġid tal-art u l-ġibda għal ħwejjeġ oħra jidħlu fihom u joħonqulhom il-kelma li għalhekk ma tagħmilx frott. Dawk li mbagħad inżerew f'art tajba huma dawk li jisimgħu il-kelma, jilqgħuha u jagħmlu l-frott, min 30, min 60 u min 100. Mill-Vanġelu ta' San Ġwan. Kien hemm fost il-Fariżej raġel jismu Nikodemu, wieħed mill-kbarat tal-Lut. Dan ġie għand Ġesu bil-lejl u qallu: Rabbi, aħna nafu li inti mgħallem mibgħut minn Alla, għax ħadd ma jista' jagħmel is-sinjali li qiegħed tagħmel inti jekk ma jkunx Alla miegħu. Ġesu wieġbu: Tassew ngħidlek li jekk wieħed ma jitwilidx mill-ġdid ma jistax jara s-saltna ta' Alla. Qallu Nikodemu: Kif jista' wieħed jitwieled wara li jkun xieħ? Jista' forsi jerġa' jidħol f'ġuf ommu u jitwieled? Wieġbu Ġesu: Tassew ngħidlek li jekk wieħed ma jitwelidx mill-ilma u l-Ispirtu ma jistax jidħol fis-saltna ta' Alla. Dak li jitwieled mill-ġisem u ġisem u dak li jitwieled mill-Ispirtu u spirtu. La tistaġibx jekk jiena qedtlek li jeħtieġlek titwildu mill-ġdid. Ir-riħ fejn irid jonfoħ, tisma' ħossu, imma ma tafx mnejn hu ġej jew fejn hu sejjer. Hekk jiġri minn kull min jitwieled mill-Ispirtu. Kif qatt jista' jkun dan? Reġa' qallu Nikodemu. U Ġesu qallu: Inti mgħallem f'Iżrael u dan ma tafux? Tassew ngħidlek li aħna qegħdin nitħattu fuq dak li nafu u qegħdin nagħtu xhieda ta' dak li rajna. Imma x-xhieda tagħna ma tilqgħuhiex. Jekk intom ma temnux meta nitkellem magħkom fuq il-ħwejjeġ tal-art,
kif sejrin temnu meta nkellimkom fuq il-ħwejjeġ tas-sema? Ħadd ma tela s-sema ħlief bin il-bniedem li niżel mis-sema. U kif Mosè refa s-serb fid-deżert, hekk jeħtieġ li jkun merfuħ bin il-bniedem biex kull min jemmen fih ikollu l-ħajja ta' dejjem. Għax Alla hekk ħabb lid-dinja li tal il-libnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx, iżda jkollu l-ħajja ta' dejjem. Għax Alla ma baċ lill-libnu fid-dinja biex jagħmel ħaq mid-dinja, imma biex id-dinja issalva permezz tiegħu. Min jemmen fih ma jkunx ikkundannat, iżda min ma jemminx huwa ġa kkundannat, għax ma jemminx fl-isem tal-iben il-waħdini ta' Alla. U l-ġudizzju huwa dan li d-dawl ġie fid-dinja, imma l-bnedmin ħabbew id-dlam aktar mid-dawl, għax l-emil tagħhom kien ħażin. Għax kull min jagħmel il-ħażen jobgħod id-dawl u ma jersaqx lejn id-dawl biex emilu ma jinkixifx. Imma min jagħmel is-sewwa jersaq lejn id-dawl biex juri li hemm Alla f'emilu. Qari mill-Evanġelju ta' San Ġwan. Tassew ngħidilkom, min jemmen għandu l-ħajja ta' dejjem. Jienu l-ħobs tal-ħajja. Missirijietkom kielu l-manna fid-deżert u mietu. Danu l-ħobs nieżel mis-sema biex min jiekol minnu ma jmutx. Jienu l-ħobs il-ħaj li niżel mis-sema. Jekk xi ħadd jiekol minn dan il-ħobs, jgħix għal dejjem. U l-ħobs li jiena nagħti huwa ġismi għal ħajja tad-dinja. Fuq hekk il-lut tlewmu bejniethom u bdew jgħidu: kif jista' dan jagħtina ġismu biex nikluh? Ġesu mela qalilhom: tassew ngħidilkom, jekk ma tiklux il-ġisem ta' bin il-bniedem u ma tixorbux demmu, ma jkollkomx il-ħajja fikom. Min jiekol ġismi u jixrob demmi għandu l-ħajja ta' dejjem u jiena nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Għax ġismi huwa tassew ikel u demmi u tassew xorb. Min jiekol ġismi u jixrob demmi jibqa' fija u jiena fih. Bħalma batni il-missier li hu ħaj u jien ngħix b'missieri, hekk ukoll min jiekol lili u wkoll jgħix bija. Dan huwa l-ħobs li niżel mis-sema. Mhuwiex bħal dak li kielu missirijietkom u mietu. Min jiekol dan il-ħobs jgħix għal dejjem. Dan qalu huwa u jgħallem fis-sinagoga f'Kafarnawm. Ħafna dixxipli tiegħu meta semgħuh qalu: qiebes dan il-kliem, min jiflaħ jisimgħu. Ġesu intebaħ waħdu li d-dixxipli tiegħu kienu qegħdin igergru fuq hekk u qalilhom: dan il-kliem qiegħed ifixkilkom, mela xi tgħidu kieku kellkom taraw lil bin il-bniedem tiela fejn kien qabel. U l-ispirtu li jagħti l-ħajja, il-ġisem ma jiswa l xejn. Il-kliem li jiena qedtilkom huwa spiritu u ħajja. Iżda hemm xi wħud fostkom li ma jemnux. Għaliex Ġesu kien jaf sa mill-bidu min kienu dawk li ma jemnux u min kien dak li kellu jitradih. U s-sokta jgħidilhom: kien għalhekk li jiena qedtilkom li ħadd ma jista' jiġi għandi jekk il-missier ma jagħtihx li jiġi. Minn dakinhar bosta dixxipli tiegħu telquh u ma baqgħux imorru warajh. Imbagħad Ġesu qal lit-tnax: tridux titilqu intom ukoll. Wieġbu xmun Pietru: mulej għand min imorru, int għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem u aħna hemm minna u għarafna li int il-qaddis ta' Alla. Qabel il-festa tal-Għid, billi kien jaf Ġesu li waslet is-sija tiegħu biex jgħaddi minn din id-dinja għal għand il-missier, u li kien ħabb lil tiegħu li kienu fid-dinja ħabbhom għall-aħħar. Kienu qegħdin għall-ikel,
ix-xitan kien ġawebbel il-Ġuda ta' Xmul l-Iskarjota u daħallu f'rasu li jitradih. Ġesu kien jaf li l-missier taħ kollox fidejh u li hu kien ġie minn għand Alla u kien sejjer għand Alla. Qam minn fuq il-mejda, neħħa l-mantar minn fuqu, ħafar dal u rabtu ma' qaddu. Imbagħad ferra l-ilma fil-lembija u beda jaħsel saqajn id-dixxipli u jixxuttajhomlhom bil-fardal li kellu ma' qaddu. Mela wasal fuq xmum Pitru u dan qallu: "Int mulej taħsili saqajja?" Ġesu wieġbu: "Inta lissa ma tafx qiegħed nagħmel jien, tifhmu aktar il-qudiem." Qallu Pitru: "Ma jkun qatt li inti taħsili saqajja." Wieġbu Ġesu: "Jekk ma naħsillekx saqajk ma jkollokx taqsam miegħi." Qallu xmum Pitru: "Mulej, mhux saqajja biss, imma jdejja u rasi wkoll." Qallu Ġesu: "Minnu maħsul m'għandux għalfejn jinħasel kollu ħlif saqajh, għax hu kollu kemm hu nadif u intom indaf, imma mhux il-koll. Għax hu kien jaf min kien ser jitradih, għalhekk qal m'intomx il-koll indaf." Wara li ħaslilhom saqajhom libes il-mantar u reġaqat fuq il-mejda u qalilhom: "Tafu x'għamiltilkom? Intom issejħuli li Mgħallem u l-mulej u tgħidu sewwa għax hekk jien. Mela jekk jien li jien il-mulej u li Mgħallem siltilkom saqajkom, hekk intom għandkom taħslu saqajn xulxin, għax jien tajtkom eżempju biex kif għamilt jien magħkom hekk tagħmlu intom ukoll. Tassew ngħidilkom li l-sir mhuwiex aqwa minn sidu, anqas il-messaġġier ma huwa aqwa minn min jibatu. Jekk dawn il-ħwejjeġ tafuhom, ħen intom jekk tagħmluhom. Jien minix ngħid għalikom il-koll għax innaf x'nies għażilt, imma għandha sseħħ l-Iskrittura li tgħid: "Min kiel il-ħobs miegħi tani bis-sieq." Dan qiegħed ngħidu minn issa qabel ma jiġri biex meta jiġri temnu li jienu. Tassew ngħidilkom, min jilqa' lil min nibgħat jien ikun jilqa' lili u min jilqa' lili ikun jilqa' lil dak li bagħatni. Wara li qal dan, Ġesu ħassruhom jitħawat u stqar bil-miftuħ: Tassew ngħidilkom li wieħed minnkom se jitradini. Id-dixxipli qabdu jħarsu lejn xulxin, ma jafux għal min qalek. Wieħed mid-dixxipli tiegħu, dak li Ġesu kien iħobb, kien ma' ġenbu fuq il-mejda b'rasu ma' sider Ġesu. Xmum Pitru għamillu sinjal u staqsih għal min qiegħed jgħid. Dak kif kien mimdutek fuq sider Ġesu staqsih: "Minu mulej?" Wieġbu Ġesu: "Dak li għalih sembil din il-loqma ħobs fil-platt u nagħtijielu." Imbagħad bil-biċċa ħobs u qabad u tal il-Ġuda ta' Xmul l-Iskarjota. Ġuda ħal biċċa ħobs u daħal fih ix-xitan. Qallu Ġesu: "Dak li se tagħmel għamlu u ddumx." Imma ħadd minn dawk li kienu fuq il-mejda ma kien jaf għalfejn qallu hekk. Billi Ġuda kien il-kaxxier, xi wħud stħajlu lil Ġesu jgħidlu: "Mur ixtri dak li neħtieġu għall-festa, jew biex imur jagħti xi ħaġa lill-foqra." Dak wara li ħal biċċa ħobs minnu fih ħareġ il-barra. Kien bil-lejl. Kif ħareġ Ġuda, Ġesu qal: "Bin il-bniedem huwa glorifikat issa u permezz tiegħu huwa glorifikat Alla. Jekk Alla huwa glorifikat permezz ta' bin il-bniedem, Alla wkoll permezz tiegħu innifsu għad jigglorifika lilu u dalwaqt jigglorifikah. Uliedi, ftit ieħor se ndum magħkom. Intom tfittxuni u bħalma qed lil-Lut hekk ukoll ngħidu issa lilkom. Fejn sejjer jiena, intom ma tistgħux tiġu. Nagħtikom kmandament ġdid li tħobbu l-xulxin. Bħalma ħabbejtkom jien, hekk ukoll ħobbu intom il-xulxin. Min dan jaraf kulħadd li intom dixxipli tiegħi, jiġifieri jekk ikollkom l-imħabba bejnietkom. Tħallux qalbkom titħawwat, emnu f'Alla u emnu fija wkoll. Fid-dar ta' missieri hemm ħafna postijiet li ma kienx hekk kont ngħidilkom, sejjer inħejjikom fejn toqgħodu u meta mmur u nħejjilkom post nerġa' niġi biex neħodkom miegħi
biex fejn inkun jien tkunu intom ukoll. U triq għal post fejn sejjer tafuha. Tumas qallu, Mulej, aħna ma nafux fejn inti sejjer, kif nistgħu nafu t-triq? Wieġbu Ġesu, jien hu t-triq, il-verità u l-ħajja. Ħadd ma jmur għand il-Missier jekk mhux permezz tiegħi. Kieku għaraftu lili kontu tarfu wkoll lill-Missieri. Min issa l-qudiem tarfuh, anzi, diġà rajtuh. Qallu Filippu, Mulej, urina l-Missier u jkun biżżejjed għalina. Ġesu wieġeb, ili daqshekk magħkom Filippu u għadek ma raftnix. Min ra lili, ra lill-Missier. Kif tgħidli urina l-Missier? Ma temminx li jiena fil-Missier u l-Missier fija? Il-kliem li ngħidilkom jien ma ngħidux minn moħħi, iżda l-Missier li jammar fija qiegħed jagħmel l-opri tiegħu. Emnuni, jien fil-Missier u l-Missier huwa fija. Jekk mhux għal ħaġa oħra, emnuni minħabba dawn l-opri stess. Tassew ngħidilkom, min jemmen fija u wkoll qatt jagħmel l-opri li qiegħed nagħmel jien. U akbar minnhom qatt jagħmel għax jiena sejjer għand il-Missier. U jekk titolbu xi ħaġa f'ismi, jiena nagħmilha biex il-Missier ikun glorifikat permezz ta' Ibnu. Iva, jekk titolbuni xi ħaġa f'ismi, jien nagħmilha. Jekk tħobbuni, ħarsu l-kmandamenti tiegħi u jiena nitlob lill-Missier u hu jagħtikom difensur ieħor biex jibqa' magħkom għal dejjem, l-Ispirtu tal-verità li d-dinja ma tistax tirċevih għax hija la tarah u lanqas tarfu. Iżda intom tarfuh għaliex jammar magħkom u huwa fikom. Ma nħallikomx il-tiema, nerġa' niġi għandkom. Ftit ieħor u d-dinja ma taranix iktar, iżda intom għad tarawni għax jiena ngħix u intom ukoll għad tgħixu. F'dak il-jum intom tarfu li jiena f'Missieri u intom fija u jiena fikom. Min iżomm il-komandamenti tiegħi u jħarishom dak hu li jħobbni u min iħobb lili iħobb ukoll il-Missier u jiena wkoll inħobbu u nurih lili nnifsi. Mill-Vanġelu ta' San Mattew. Meta għadda s-sibt maż-żernieq tal-ewwel jum tal-ġimgħa, Marija ta' Magdala u Marija l-oħra marru jaraw il-qabar. U wara, inħasset teżżiża kbira għax niżel anġlu tal-mulej mis-sema u resaq igerbeb il-ġebla u qgħad bil-qiegħda fuqha. Id-dera tiegħu kienet bħal berqa, il-bisu abjad bħas-silġ. Bil-biża tiegħu l-assisa qabdithom roda u saru qishom mejtin. Iżda l-anġlu qabad u qal lin-nisa: Tibżgħu xejn intom għax jiena naf li qegħdin tfittxu lil Ġesu li kien imsallab. Mhuwiex hawn għaliex qam kif kien qal. Ejja waraw il-post fejn kien qiegħed. U marru malajr għejdu lid-dixxipli tiegħu li hu qam mill-imwiet. U waraw huwa sejr il-Galilea qabilkom. Tarawh hemmhekk. Araw, qedtulkom, dawk telqu malajr minn ħdejn il-qabar, kollhom biża' u ferħ kbir, u marru jiġru jagħtu l-aħbar lid-dixxipli tiegħu. U wara, iltaqa' magħhom Ġesu u qalilhom: Islim għalikom. U ma resqu lejh, qabdulu riġlejh u nxteħtu qudiemu. Imbagħad Ġesu qalilhom: Tibżgħu xejn. Morru waslu l-aħbar lil ħuti biex jitilqu lejn il-Galilea. Lili jarawni hemmhekk. Huma sejrin, xi wħud mill-għasas marru l-belt għand il-qasisin il-kbar u tawhom l-aħbar ta' kull ma kien ġara. Dawn inġabru flimkien ma' xjuħ, ftehmu bejniethom u taw lis-soldati kemm xa flus ġmiela u qalulhom: Ejdu hekk. Ġew id-dixxipli tiegħu bil-lejl u serquh waqt li konna reqdin. U jekk il-gvernatur jisma' b'dan, aħna nġaluh jemmen u lilkom neħilsukom minn kull inkwiet. Dawk ħadu l-flus u għamlu kif qalulhom u din il-biċċa xterdet hekk fost il-lut sal-ġurnata tal-lum. Il-11 il-dixxiplu telqu lejn il-Galilea u marru fuq il-muntanja fejn kien ordnalhom Ġesu. Kif rawh,
inxteħtu quddiemu għalkemm xi wħud iddubitaw. Ġesu resaq ikellimhom u qalilhom: Lili ingħatat kull seta fis-sema u fl-art. Morru mela, għamlu dixxipli mill-ġnus kollha u għamduhom fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu u għalmuhom iħarsu dak kollu li ordnajtilkom jien. U wara, jien magħkom dejjem sal-aħħar ta' żmien. Mill-Vanġelu ta' San Luqa. Dakinhar stess ġara li 2 minnhom kienu sejrin lejn raħal jismu Emmaus, xi 60 stadju bogħod minn Ġerusalemm, jitħattu bejniethom fuq kull ma kien ġara. Huma jitħattu bejniethom, Ġesu nnifsu resaq lehom u baqa' miexi magħhom. Imma jnejhom kellhom xi żommhom u ma setgħux jarfuh. U hu qalilhom: x'intom tgħidu bejnietkom, intom u mixja? U huma waqfu bħarsa ta' niket fuq wiċċhom. Imbagħad wieħed minnhom jismu Kleofa wieġbu u qallu: Inti waħdek il-barrani f'Ġerusalemm li ma tafx x'ġara hawnhekk f'dawn il-jiem. X'ġara? Staqsihom Ġesu. Qalulu: dak li ġara lil Ġesu ta' Nażaret li kien profeta setan fl-Emil u fil-kliem quddiem Alla u quddiem il-poplu kollu. Kif il-qassisin il-kbar u l-kapijiet tagħna taw f'idejn il-gvernatur biex ikun ikkundannat għal mewt u salbuh. Aħna konna nittamaw li hu kien dak li kellu jifdi lill-Iżrael. Iżda issa, fuq kollox, ġa għaddew 3 ijiem minn dawn il-ġrajja. Issa wkoll xi wħud minn nisa tagħna ħasduna għax marru kmieni ħdejn il-qabar u l-katavru tiegħu ma sabuhx. Ġew jgħidu wkoll li derulhom xi anġli li qalulhom li hu ħaj. Imbagħad marru ħdejn il-qabar xi wħud minn tagħna u sabu kollox kif kienu qalu n-nisa, imma lilu ma rawħx. Qalilhom Ġesu: kemm intom boloħ u tqal biex temnu kull ma qalu l-profeti. U ma kellux il-Messija jbati dan kollu u hekk jidħol fil-glorja tiegħu. U beda minn Mosè u l-profeti kollha ifissrilhom kull ma kien hemm fl-Iskrittura fuqu. Meta qorbu lejn ir-raħal fejn kienu sejrin, hu għamel ta' birruħu li hu kien se jibqa' sejjer aktar il-bogħod. Iżda huma ġeluh jibqa' magħhom u qalulu: ibqa' magħna, għax issa sar ħafna ħin u l-jum ġa wasal biex jintemm. Imbagħad daħal biex joqgħod magħhom. U waqt li kien fuq il-mejda magħhom qabad il-ħobs, qal il-barka, qasmu u tawulhom. Imbagħad infetħulhom għajnejhom u għarfuh. Iżda huwa għab minn qudiemhom. U wieħed lil ieħor bdew jgħidu: ma kinitx imkebża qalbna ġewwa fina huwa u jkellimna fit-triq u jfissrilna l-Iskrittura. Dak il-ħin stess qamu u reġgħu lura Ġerusalemm. Hemm sabu l-11 u l-sħabhom miġbura flimkien. U dawn qalulhom: il-mulej qam tassew u der lil xmum. U huma wkoll tarfulhom x'kien ġralhom fit-triq u kif kienu għarfuh fil-qsim tal-ħobs. Mill-Vanġelu ta' San Ġwan. Wara dan, Ġesu reġa' der lid-dixxiepli ħdejn il-baħar ta' Tiberija. Derilhom hekk: Xmum Pietru, Tumas li jgħidulu t-Tawmi,
Natanjel minn Kana tal-Galilija u lied Zebedew u 2 oħra mid-dixxipli tiegħu kienu flimkien. U x'mun Pietru qalilhom sejjer nistat. Qalulu ħaniġu miegħek aħna wkoll. Marru, rikbu d-dajsa u dak il-lejl ma qabdu xejn. Filgħodu mas-sebħ, Ġesu kien qiegħed ix-xatt, imma d-dixxipli ma kinux jafu li kien Ġesu. Ġesu qalilhom għandkom x'tieklu ħbieb. Le weġbuh. Qalilhom wadbu x-xibka in-naħa tal-lemin tad-dajsa u ssibu. Dawn wadbu x-xibka u mbagħad ma felħux jiġbduha daqskemm qabdu ħut. Id-dixxiplu li kien iħobb Ġesu qal lil Pietru, il-mulej dan. Għalhekk xmun Pietru kif sema li kien il-mulej, xeħed fuq u l-libsa ta' fuq għax kienu għoddueri u ntefa' l-baħar. Id-dixxipli l-oħra, billi ma kinux imbeda wisq mill-art imma xi 200 drieħ biss, resqu bid-dajsa jkaxkru warahom ix-xibkat bil-ħut. Kif niżlu l-art, raw li kien hemm xi faħam jaqbad bil-ħut fuqu u xi ftit ħobs. Qalilhom Ġesu, newlu l-hawn xi ħutiet minn dawk li għadkom kemm qbadtu. Xmun Pietru tela fid-dajsa u ġibet l-art ix-xibka mimlija b'153 ħuta kbira. U minkejja daqshekk ħut ix-xibka ma nqasmitx. Qalilhom Ġesu, ejjew, kulu. Imma ħadd mid-dixxiepli mas-sogra jistaqsih int min int għax kienu jafu li kien il-mulej. Ġesu resaq, qabad il-ħobs u newwilulhom u hekk ukoll għamel bil-ħut. Din kienet ġat tielet darba li Ġesu der li dixxiepli wara il-qawmien tiegħu mill-imwiet. Wara li kielu xi ħaġa, Ġesu qal lil xmun Pietru, xmun bin Ġwanni, tħobbni int aktar minn dawn? Iva mulej wieġbu, inti taf li jinħobbok? Qallu ira l-ħrief tiegħi. Staqsih ħattini darba, xmun bin Ġwanni, tħobbni int? Iva mulej wieġbu, inti taf li jinħobbok? Qallu ira in-naċ tiegħi. Għat-tielet darba staqsih, xmun bin Ġwanni, tħobbni? Pietru ħassaf sa ta' qalb għax staqsih għat-tielet darba, tħobbni? U qallu, mulej, int taf kollox, int taf li jinħobbok? Qallu Ġesu, ira in-naċ tiegħi. Tassew ngħidlek, meta kont żagħżugħ kont titħażżem waħdek u tmur fejn trid. Imma meta tixjieħ int tiftaħ idejk u ħaddieħor iħażmek u jieħdok fejn ma tkunx trid. Dan qalu biex ifisser bli ma mewta kien sejjer jagħti glorja lill-Alla. Imbagħad Ġesu s-sokta jgħidlu, ejja warajja. Mill-Atti tal-Apostli. Kien għadda ħafna żmien u s-safar kien ġa sar perikolus għax jum is-sawm kien ġa għadda. Għalhekk Pawlu issihom u qalilhom, ħbieb, qiegħed nara li s-safra se tkun ta' ħsara u telf kbir, mhux biss għat-tabija u l-ġifen, imma l-ħajjitna wkoll. Imma ċ-ċenturjun aktar qatt għal dak li qallu l-kaptan u sit il-ġifen milli għal dak li qal Pawlu. Billi l-port ma kienx tajjeb biex ngħaddu x-xitwa fih, il-biċċa l-kbira kienu tal-fema li naqilgħu il-barra minn hemm biex forsi nkunu nistgħu naslu Feniċi, port ta' Kreta, li ħares lejn il-biċ u l-Majestral, u ngħaddu x-xitwa hemm. U billi qamet żiffa min naħa tan-nofsinhar, stħajlu li kienu se jilħqu l-ħsieb tagħhom. Refgħu l-ankra u mxew max-xatt ta' Kreta. Imma f'daqqa waħda qam riefnu qawwi jgħidulu Grigal u beda jonfoħ min naħa tal-gżira. Il-ġifen inqabad u ma setax iżomm kontra r-rieħ. U aħna intlaqna għal qawwa tar-rieħ u ħallejnieh iġorna. Bġirja waħda għaddejna taħt ir-rieħ ta' daqsxejn ta' gżira jisimha Kawda. Bil-kemm stajna nżommu id-dajsa warajna u għalhekk tellawha mill-baħar.
Imbagħad qabdu l-armar u rabtu l-ġifen dawra mejt biċ-ċimi. Niżlu l-qluħ għax beżaw li ninkaljaw fuq is-sirti u hekk ħallejna l-mewġ iġorna miegħu. L-għada, it-tempesta ħabtitna ħafna. Bdew iwadbu t-tabija l-baħar u fit-tielet jum irmew it-tamir tal-ġifen bidejhom stess. Għal ħafna jiem la deret xemx u lanqas kwiekeb. It-tempesta li qabditna ma kienx ħafifa, hekk li fl-aħħar tlifna kull tama li nsalvaw. In-nies kienu ilhom ħafna ma jieklu xi ħaġa biex jitrejqu. Pawlu waqaf nofshom u qalilhom: ħbieb, kien imiskom smajtu minni u ma tlaqtux minn Kreta. Kontu teħilsu minn din il-ħsara u dan it-telf. Imma issa nwissikom biex tagħmlu il-qalb, għax ħadd minnkom mu se jitlef ħajtu. Il-ġifen biss jintilef. Għax dal-lejl der li anġlu ta' dakalla li tiegħu jien u li lilu nqim u qalli: tibżax Pawlu, jeħtieġ li inti tidher quddiem Ċesari. Ara, Alla tak il-grazzja li daw kollha li qegħdin jivvjaġġaw miegħek isalvaw. Mela qawwu qalbkom, ħbieb, jien nemmen falla li hekk isir. Sewwa sew kif ħabbarli, jeħtieġ iżja li naħbtu ma' gżira. Meta wasal l-14 il-lejl, konna ninsabu mitfuwejn lawn u lemm fil-baħar ta' Adria. Għal-ħabta ta' nofs il-lejl, il-baħrin ħassew li konna resqin qrib xi art. Skandiljaw il-fond tal-baħar u sabu 20 qama. Imxejna ftit ieħor il-qudiem, reġgħu skandiljaw u sabu 15. Huma beżaw li ximkien konna se naħbtu ma' xi skoll u għalhekk niżlu 4 ankri mill-poppa. Ix-xewqa tagħhom kienet li ma jdumx ma jisbaħ. Il-baħrin bdew ifittxu li jaħarbu mill-ġifen u niżlu dajsa l-baħar bħalli kieku biex idendlu xi ankri mill-prua. Iżda Pawlu qal liċ-ċenturjun u lis-soldati: jekk dawn ma jibqgħux fuq il-ġifen, intom ma tistgħux issalvaw. Imbagħad is-soldati qaċtu l-ħbula tad-dajsa u ħallewha tmur għar-rieħa. Meta sar il-ħin biex jisbaħ, Pawlu qabad jagħmel il-qalb lil kulħadd biex jitrejqu b'xi ħaġa u qalilhom: issa ġajilkom 14 il-ġurnata tistennew sajmin u ma dduqu xejn, għalhekk għamlu l-qalb u trejqu b'xi ħaġa tal-ikel. Dan jiswilkom għal saħħitkom, għax ħadd minnkom mu se jitlef xara waħda minn rasu. Kif qal dan, qabad il-ħobs, rat il-ħajr lill-Alla quddiem kulħadd, qasam u beda jiekol. Imbagħad kulħadd tagħmel il-qalb u ħadu xi ħaġa tal-ikel huma wkoll. Konna b'kollox 276 ruħ fuq il-ġisem. Wara li xebgħu bdew iħeffu l-ġifen u wadbu l-qamħ il-baħar. X'in imbagħad sebaħ l-art ma għarfuwiex, lemħu biss bajja biex tajta fija u qatgħuha li jekk jistgħu jitfgħu il-ġifen fuqha. Irħew l-ankri u telquhom il-baħar u ħallew ukoll l-irbit tat tmun. Imbagħad tellaw il-qala iż-żgħir ta' quddiem għar-rieħ u rħewla lejn ix-xtajta. Iżda ħbadna ma' sikka bejn żewġ kurrenti u l-baħrin waħħlu l-ġifen fuqha. Il-prua baqgħet imwaħħla sewwa fil-post u ma tħarkitx iżjed, imma l-poppa bdiet titfarrak bil-qilla tal-mewġ. Is-soldati jridu kieku joqtlu l-priġunieri li ma jmurx jaħrab xi ħadd minnhom bil-għawm. Iżda ċ-ċenturjun li ried isalva lil Pawlu ma ħallix il-ħsieb tagħhom iseħħ. Lil dawk li kienu jafu jgħumu ordnalhom jintefgħu huma l-ewwel il-baħar u jmorru l-art. Lill-oħrajn ordnalhom jilħqu x-xatt, min fuq twavel u min fuq bċejjeċ imkisra tal-ġifen. U hekk
kulħadd qabad l-art qawwi u sħiħ. Meta ħlisna mill-arqa, sirna nafu li l-gżira kien jisimha Malta. In-nies tagħha ġibu ruhom magħna biħlewwa li ma bħala. Laqgħuna tajjeb lilna l-koll u qabdulna ħuġġieġa għax kienet bdiet nieżla x-xita u kien il-bart. Meta Pawlu qabad qabda skuk nixfa u tefaħħom fin-nar, fis-skuk kien hemm lifa li malli ħasset isħana ħarġet u qabdet ma' id Pawlu. In-nies tal-gżira kif raw il-lifa imdendla ma' idu bdew jgħidu wieħed lil ieħor. Dan raġel żgur xi qattil għax qatt li ħellisa mill-baħar, il-ġustizzja ma ħallitux jgħix. Imma hu farfar il-lifa ġon-nar u ma ġralu xejn. Huma stennew li se jarawh jintefaħ jew jaqa' u jmut f'daqqa. Wara li damu jistennew ħafna u raw li ma ġralu ebda deni, bidlu l-ħsieb u bdew jgħidu li kien xi Alla. F'dawk l-inħawi kien hemm loqsma tal-prinċep tal-gżira li kien jismu Publiu. Dan laqana u bil-qalb kollha żamna għandu 3 ijiem. Missier Publiu inserta mixħud, marid bid-deni u d-disenterija. Pawlu daħal ħdejh, għamil talba, qiegħed idejh fuqu u fejqu. Wara dan imbagħad bdew ukoll jersqu għandu il-morda l-oħra tal-gżira u hu ifejjaqhom. U rewna ġieħ kbir u meta ġejna biex nitilqu qabbew fuq il-ġifen kull ma konna neħtieġu. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Aħna nafu li l-ħolqien kollu għadu sissa jitniet bl-ġieħ tal-ħlas. U mhux hu biss, imma wkoll aħna li għandna l-ewwel frott tal-Ispirtu, aħna wkoll nitniedu fina nfusna waqt li nistennew l-adozzjoni ta' ulied il-fidwa ta' ġisimna. Aħna salvi bit-tama. Meta wieħed jara l-ħwejjeġ li jkun it-tama, ma tkunx aktar tama. Għax kif jista' wieħed jittama l-ħwejjeġ li ġa ikun ra? Imma dak li qegħdin nittamaw jekk maħniex narawh qed nistennewh bis-sabar. Hekk ukoll l-Ispirtu min-naħa tiegħu jgħinna fin-nuqqas ta' ħila tagħna. Għax aħna anqas biss nafu nitolbu kif imiss, imma l-Ispirtu stess jidħol għalina bit-talb tiegħu, bit-tnejjid li ma jistax jitfisser bil-kliem. U Alla li l-ħarsa tiegħu tinfed il-qlub jaf x'inhi x-xewqa tal-Ispirtu. Bit-talb tiegħu jidħol għall-qaddisin skont ma jrid Alla. Aħna nafu li Alla ma dawk li jħobbuh, ma dawk li huma msejħin skont il-providenza tiegħu f'kollox jaħdem id fit għal ġid tagħhom. Għax lil dawk li hu arafhom mill-bidu, ippredestinahom ukoll biex jieħdu s-sura fuq ix-xbija ta' ibnu. Ħalli dan ikun il-kbir fost ħafna aħwa. Lil dawk li jippredestinhom sejħilhom ukoll. Lil dawk li sejħilhom iġġustifikhom ukoll. Lil dawk imbagħad li jiġġustifikhom igglorifikhom ukoll. X'ingħid mela quddiem dan kollu? Jekk Alla hu magħna min jista' jkun kontra tagħna? U li janqas lill-Ibnu stess ma ħafirha, imma taħa lina l-koll kif ma jagħtiniex ukoll kollox miegħu. Min se jakkuża l-mażulin ta' Alla? Alla stess hu dak li jiġġustifikhom. Min se jikkundannahom? Kristu Ġesu li miet jew aħjar li qam mill-imwiet jinsab fuq il-lemin ta' Alla u li jidħol għalina. Min se jifridna mill-imħabba ta' Kristu? It-taħbit, id-dwejja, il-persekuzzjoni, il-ġuħ, l-era, it-tiġrib, ix-xapla. Bħalma hu miktub, minħabba fik il-jum kollu jikkundannawna l-mewt, jadduna bħal naċa l-qatla. Imma f'dan kollu aħna aktar minn rebbieħa bis-saħħa ta' dak li ħabna. Għax jiena żgur li la l-mewt u la l-ħajja,
la l-anġli u la l-qawwiet, la iż-żmien tissa u la ta' dak li ġej, la setat, la l-oli u lanqas il-font, u ebda ħlieqa oħra ma jistgħu qatt jifirduna mill-imħabba ta' Alla li deret fi Kristu Ġesu Sidna. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Li kont nitkellem bl-ilsna tal-bnedmin u tal-anġli bla ma kelli l-imħabba, kont inkun qisni strument tar-ram iżarżar jew platti iċexku. U kieku kelli id-don tal-profezija u kont naf il-misteri kollha u l-erf kollu, kieku kelli il-fidi tiegħi sħiħa illi inqanqal il-muntanji, imma ma kellix imħabba, jiena ma kont inkun xejn. U kieku kelli inqassam ġidi kollu fil-karità u nagħti ġismi għal ħruq bla ma jkolli imħabba, xejn ma jkun jiswili ta' ġid. L-imħabba taf tistabar u tħenn. L-imħabba mhijiex għajjura, ma tintefaħx bija infisa, ma titkabbarx fuq l-oħrajn, ma tagħmilx dak li mhux xieraq, ma tfittix dak li hu tagħha. Xejn ma tinkorla, ma żżommx f'qalba għad-deni, ma tifraħx b'inġustizzja, imma tifraħ bil-verità. Kollox tagħder, kollox temmen, kollox tittama, kollox tissapporti. L-imħabba ma tintemm qatt. Jgħibu il-profeziji, jisktu l-ilsna, jgħib l-erf. Għalissa nafu biċċa u l-profezija tagħna hija nieqsa. Imma meta jfeġġ dak li hu sħiħ, jgħib dak li hu nieqes. Meta kont tarbija, kont nitkellem ta' tarbija, inħoss ta' tarbija, naħseb ta' tarbija. Meta sirt raġel, warrabt dak li hu ta' tarbija. Bħalissa naraw bħalli kieku f'mera, imċajpar, imma imbagħad naraw wiċċ imwiċċ. Issa naraf biċċa, imbagħad naraf bħalma jien magħruf issa. Issa hawn fidi, tama u imħabba. It-tlieta jibqgħu. Il-kbira fosthom l-imħabba. Mit-tieni jittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. La darba għal ħniena ta' Alla aħna għandna dan il-ministeru, ma naqtawx qalbna, imma nwarbu kull ħabi u għajb. U la nimxu bil-qerq u lanqas nawġu il-kelma ta' Alla, iżda nuru l-verità kollha u nħallu l-kuxjenza ta' kull bniedem tiġġudikana hi quddiem Alla. Jekk imbagħad l-Evanġelju tagħna jibqa' mistur għal dawk li jintilfu, dawk li l-Alla ta' din id-dinja dalmilhom il-moħħ tagħhom nieqes mill-fidi biex ma jarawx jiddi id-dawl tal-Evanġelju glorjuż ta' Kristu li hu xbija ta' Alla. Għax aħna il-Ġesu il-mulej inxandru u mhux lilna nfusna. Aħna maħniex ħlif qaddejja tagħkom minħabba f'Ġesu Kristu. Dan Alla li qal, ħajjiddi id-dawl mid-dlam. Dak hu li jidda fi qlubna biex jagħtina d-dawl tal-għarfien tal-glorja ta' Alla li tiddi f'wiċċ Kristu. Dan it-teżor qiegħed għandna f'ġarar tal-fuħħar, ħalli bekk jidher sewwa l-kobor ta' din il-qawwa ġej minn Alla u mhux minna. Aħna minn kull imkien ninsabu magħfusin, iżda maħniex matnin, imħażbin, iżda maħniex qalbna maqtuwa, ippersegwitati,
iżda maħniex abbandonati. Mixħutin mal-art, iżda maħniex meqrudin. F'ġisimna dejjem inġorru il-mewt ta' Ġesu, biex f'ġisimna tidher ukoll il-ħajja ta' Ġesu. Għax aħna għad li qegħdin ngħixu ninsabu dejjem mogħtija għall-mewt minħabba f'Ġesu biex il-ħajja ta' Ġesu ukoll tkun tidher fil-ġisem tagħna li jmut. U bekk fina taħdem il-mewt, imma fikom taħdem il-ħajja. Imma billi aħna għandna l-istess spiritu ta' fidi li fuqu hemm miktub, emmint u għalhekk tkellimt. Aħna wkoll emminna u għalhekk tkellimna, għax nafu li dak li qajjem lil mulej Ġesu lilna wkoll għad iqajjem flimkien ma' Ġesu u jressaqna qudiemu flimkien magħkom. Għax dan kollu minħabba fikom biex il-grazzja tilħaq ħafna bnedmin oħra u bekk jitkattar ir-rat ta' ħajr għal glorja ta' Alla. Mill-littra ta' San Pawlu Apostlu lill-Efesin. Imbierek Alla u Missier Sidna Ġesu Kristu li berikna b'kull xorta ta' barka spiritwali fis-smewiet fi Kristu. Hekk u għażilna fih sa minn qabel il-ħolqien tad-dinja biex inkunu qaddisa u bla teba qudiemu fl-imħabba. Iddestinana minn qabel li nkunu għalih ulied adottivi permezz ta' Ġesu Kristu. Hekk oġob li rrida tajba tiegħu għat-tifħir ta' glorja ta' grazzja tiegħu li bija imlina fil-maħbub tiegħu. Fih aħna għandna il-fidwa bid-dem tiegħu, il-maħfra tad-dnubiet skont l-għana tal-grazzja tiegħu. Bija fawwarna fl-erf u l-għaqal kollu. U għarrafna il-misteru tar-rida tiegħu, il-pjan li oġbu jfassal fih minn qabel u kellu jseħħ meta tasal il-milja ta' żminijiet, jiġifieri li kollox jinġabar taħt ras waħda li hu Kristu, kull ma hu fis-sema u kull ma hu fl-art. Fih aħna wkoll konna magħżula, iddestinati minn qabel skont il-pjan imfassal minn qabel minn min imexxi kollox skont il-fema tar-rida tiegħu, sabiex inkunu għat-tifħir tal-glorja tiegħu, aħna li sa minn qabel konna nittamaw fi Kristu. U fih intom ukoll smajtu il-kelma tal-verità, l-Evanġelju tas-salvazzjoni tagħkom u emmintu fiha. Kontu issiġillati bl-Ispirtu Santu li kien imwiet li hu ir-ran tal-wirt tagħna sakemm għadna nistennew il-fidwa sħiħa tal-poplu li Alla kiseb għalih għat-tifħir tal-glorja tiegħu. Mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lil Filippin. Jekk hemm fikom xi faraġġ fi Kristu, jekk hemm xi kelma ta' ħlewwa fl-imħabba, jekk hemm ix-xirka fl-ispirtu, jekk hemm xi ħniena u modrija, kunu fema waħda u imlewni bil-ferħ. Ħajkolkom l-istess imħabba u ruħ waħda u ħsieb wieħed. Tagħmlu xejn pika ta' partit, anqas għal ftaħir fieraħ, imma kunu umli u kull wieħed minnkom iqis lill-ieħor aħjar minnu. Ħadd minnkom ma għandu jfittex li jaqbillu, imma li jaqbel lil ħaddieħor. Aħsbu bħalma kien jaħseb Kristu Ġesu. U li għad li kellu in-natura ta' Alla ma għadx ifittex tiegħu li hu daqs Alla, iżda xejjen lilu nnifsu billi ħan natura tal-sir. Sar jiġbaħ lil bniedem u der minn barra bħala bniedem. ċekken lilu nnifsu billi jobda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. Għalhekk Alla ollih sas-smewiet u żejnu bl-isem li hu fuq kull isem.
biex fl-isem ta' Ġesu, fis-sema, fl-art u f'qiegħ l-art, il-ħlejjaq kollha jinżlu għar kubtejhom u kull ilsien jistqar. Ġesu, Kristu u il-mulej għal glorja ta' Alla il-Missier. Mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil-Lut. Ħajkolna mela il-biża' li waqt li l-weda li nidħlu fil-mistrieħ tiegħu għadha hemm, ma jkunx hemm xi ħadd minnkom li jibqa' lura. Għax aħna wkoll bħalhom irċivejna l-aħbar it-tajba, imma lilhom ma swilhom xejn il-kelma li semgħu, għax meta semgħuha ma emnux. Aħna li nemmnu nidħlu fil-mistrieħ kif qal hu, hekk ħlift fl-għadab tiegħi ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Madankollu l-emil ta' Alla kien mitmun fil-ħolqien tad-dinja, kif jingħad x'imkien fl-Iskrittura fuq is-seba' jum. Strieħ Alla fis-seba' jum mix-xogħol kollu tiegħu. Imbagħad hawn jgħid ukoll ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Min-naħa l-oħra xi wħud għandhom jidħlu f'dan il-mistrieħ. U billi dawk li kienu l-ewwel li ħadu l-bxara tajba ma daħlux ħtija tal-lebusija ta' rashom, Alla għażel mill-ġdid jum ieħor. Illum, meta wara ħafna żmien qal b'fom David il-kliem li semmejna, jekk illum tisimgħu leħnu la twebsux qalbkom. Kieku kien Ġożwe li tawhom il-mistrieħ, Alla ma kienx jitkellem min jum wara dan, mela għad baqa' mistrieħ tas-sibt tal-poplu ta' Alla, għax min jidħol fil-mistrieħ ta' Alla jistrieħ u wkoll mix-xogħol kif Alla strieħ minn tiegħu. Infittxu mela li nidħlu f'dan il-mistrieħ biex ma jkunx hemm min jaqa' bħalhom fuq l-eżempju tal-lebusija tagħhom. Il-kelma ta' Alla hija ħajja u qawwija. Taqta' aktar min xabla b'żewġ xfar. Hija tinfet sa tifret minn xulxin ir-ruħ u l-ispirtu, il-ġogi u l-mudullun, u tarbel il-ħsibijiet u l-fehmiet tal-qalb. A reading from the letter of James. Remember this, my dear brothers. Everyone should be quick to listen, but slow to speak, and slow to human anger. God's saving justice is never served by human anger. So do away all impurities and remnants of evil. Humbly welcome the word, which has been planted in you and can save your souls. But you must do what the word tells you, and not just listen to it and deceive yourselves. Anyone who listens to the word and takes no action is like someone who looks at his own features in a mirror, and once he has seen what he looks like, goes up and immediately forgets it. But anyone who looks steadily and perfect law of freedom and keeps to it, not listening and forgetting, but putting into practice, will be blessed in every undertaking. Mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Dak li kien fil-bidu, dak li aħna smajna, li rajna bajnejna, li lejh ħarisna u li messow idejna, jiġifieri il-verb tal-ħajja, dan sejrin inxandrulkom. Għax il-ħajja deret u aħna rajnija
u qegħdin nixdu għalija. Qegħdin inxandrulkom il-ħajja ta' dejjem li kienet għand il-missier u deret lilna. Qegħdin inxandrulkom dak li aħna rajna u smajna biex intom tissieħbu magħna u l-għaqda tagħna tkun mal-missier u ma' ibnu Ġesu Kristu. U qegħdin niktbu dan biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ. Din hi l-aħbar li smajna minn għandu u li qegħdin inxandrulkom. Li Alla u dawl u ebda dlam ma hemm fih. Jekk aħna ngħidu li aħna mseħbin miegħu imma nimxu fid-dlam, inkunu qegħdin nikdbu u ma nagħmlux il-verità. Iżda jekk nimxu fid-dawl, kif inhu fid-dawl u stess, aħna nissieħbu flimkien. U d-demm ta' Ġesu Kristu ibnu inaddafna minn kull dnub. Jekk ngħidu li m'għandniex dnub, inkunu qegħdin inqarqu bina nfusna u l-verità ma tkunx fina. Jekk nistqarru dnubietna u fidil u ġust, hekk li jaffrilna dnubietna u jnaddafna minn kull ħażen. Jekk ngħidu li ma dnibniex, inkunu qegħdin ingidbuh u kentu ma tkunx fina. A reading from the second letter of Paul to Timothy. Before God and before Christ Jesus, who is to be judge of the living and the dead, I charge you in the name of his appearing and of his kingdom. Proclaim the message, and welcome or unwelcome, insist on it. Refute falsehood, correct error. Give encouragement, but do all with patience and with care to instruct. The time is sure to come when people will not accept sound teaching, but their ears will be itching for anything new, and they will collect themselves a whole series of teachers according to their own taste. And they will shut their ears to the truth and will turn to myths. But you must keep steady all the time. Put up with suffering, do the work of preaching the gospel, fulfill the service asked of you. As for me, my life is already being poured away as a libation, and the time has come for me to depart. I have fought the good fight to the end. I have run the race to the finish. I have kept the faith. All there is to come for me now is the crown of uprightness which the Lord, the upright judge, will give to me on that day. And not only to me, but all those who have longed for his appearing. Eżis, ejjew inħobbu l-xulxin, għax l-imħabba ġejja minn Alla. U kull min iħobb u mwieled minn Alla u jaraf lil Alla. Dak li ma jħobbx ma rafx lil Alla, għax Alla huwa mħabba. B'dan deret l-imħabba ta' Alla fina. Għax Alla bat lill-ibnu l-waħdini fid-dinja biex ngħixu bih. U hawn qiegħda l-imħabba. Mhux għax aħna ħabbejna l-Alla, imma x'ħabna hu u bat lill-ibnu biex ikun ta' tpattija għal tnubietna. Eżis, jekk Alla ħabna daqshekk, aħna wkoll għandna nħobbu l-xulxin. Lill-Alla għadu ħadd ma rah. Imma jekk inħobbu l-xulxin, hu jammar fina.
u mħabtu issib il-milja tagħha fina. Bekk nafu li aħna namru fih u hu fina, għax tana sem mill-Ispirtu tiegħu. Aħna rajna u nagħtu xieda li l-Missier bat lill-Ibnu Salvatur fid-dinja. Kull min jistqar li Ġesu u l-Iben talla, Alla jammar fih u hu falla. U aħna għarafna l-imħabba li Alla għandu għalina u hemm minnija. Alla u imħabba. U min jammar fl-imħabba jammar falla u Alla fih. U l-imħabba issir sħiħa fina meta aħna nqawwu qalbna għal jum il-ħaq. Għax saħan sitra f'din id-dinja aħna sirna bħalu. Fl-imħabba m'hemmx biża. L-imħabba sħiħa tkeċċi l-biża l-barra. Għax il-biża għandu x'jaqsam mal-kastik. Min jibża għadu ma sabx il-milja tal-imħabba. Aħna nħobbu għax hu ħabna l-ewwel. Jekk xi ħadd jgħid jiena nħobb l-Alla u jobgħod lil ħuh, dan ikun giddib. Għax min ma jħobbx lil ħuh li jara, kif jista' jħobb lill-Alla li hu qatt ma rah? Dan hu il-kmandament li tagħna hu. Li min iħobb l-Alla iħobb ukoll lil ħuh. Mill-ktieb tal-Apokalissi. Imbagħad lil dak li kien bil-qiegħda fuq it-tron, rajtlu fidu l-lemenija ktieb miftuħ minn ġewwa u minn barra, magħluq b'7 siġilli. U rajt anġlu ta' saħħa kbira qiegħed ixandar bleħen jgħajjad. Min hu li jistħoqlu jiftaħ il-ktieb u jikser is-siġilli li għandu? U ħadd la fis-sema u la fl-art u lanqas taħt l-art ma kellu l-ħila jiftaħ il-ktieb u jara x'fih. U jien infexxejt f'bikja kbira għax ma nstab ħadd li kien jistħoqlu jiftaħ il-ktieb u jara x'fih. Imbagħad wieħed mixjuħ qalli, tibki xejn, ara l-irjun ta' tribu ta' Ġuda, ir-rimja ta' David ħareġ rebbieħ u se jiftaħ il-ktieb u s-7 siġilli li għandu. Imbagħad bejn it-tron u l-4 ħlejjaq ħajjin u f'nofs ix-xjuħ rajt li kien hemm ħaruf wieqaf bħal maqtul b'7 tiqrun u 7 għajnejn li huma s-7 spirti ta' Alla mibgħutin fuq l-art kollha. U l-ħaruf resaq jieħu l-ktieb mill-lit il-lemenija ta' dak li qiegħed fuq it-tron. U kif ħal ktieb marru jinxteħtu qudiem il-ħaruf l-4 ħlejjaq ħajjin u koll l-24 xieħ. Kull wieħed minnhom kellu ċetra u xi bwieqi tad-deb mimlija bl-inċens li huma t-talb tal-qaddisin. U bdew jannu għanja ġdida u jgħidu: Int jistħoqlok tieħu l-ktieb u tiftaħ is-siġil tiegħu għax int kont maqtul u b'demmek ksib tal-Alla bnedmin minn kull tribu u l-sien, minn kull poplu u ġens. U għamiltom għal-Alla tagħna saltna u qassisin li jagħti saltnu fuq l-art. Imbagħad ħarist u minn madwar it-tron u l-ħlejjaq ħajjin u x-xjuħ smajt il-leħen ta' ħafna anġeli li l-għad tagħhom kien 10,000 u 1,000 jgħidu bleħen qawwi. Jistħoqlu l-ħaruf li kien maqtul jirċievi l-qawwa u l-għana u l-erf u s-saħħa u
u l-ġieħ u l-glorja u t-tifħir. U fis-sema, fuq l-art, taħt l-art u fil-bahar u l-ħlejjaq kollha li fihom, smajthom jgħidu lil dak li qiegħed fuq it-tron u lil ħaruf jingħata t-tifħir u l-ġieħ u l-glorja u l-ħakma għal dejjem ta' dejjem. L-erba' ħlejjaq ħajjin bdew iwieġbu Amen. Fil-waqt li x-xjuħ inxteħtu jgħatu ima. U rajt sema ġdid u art ġdida, għax is-sema ta' qabel u l-art ta' qabel qabu. Ma kienx hemm iżjed baħar. U l-belt qaddisa, Ġerusalem il-ġdida, rajta nieżla mis-sema mingħand Alla, imħejjija bħala arusa, imżejna għall-arus tagħha. U smajt leħen qawwi ġej mit-tron jgħid, dini l-amara ta' Alla mal-bnedmin, u hu jammar magħhom, u huma jkunu l-poplu tiegħu, u Alla nnifsu ikun magħhom. Alla tagħhom, u jixxuttalhom kull dema minn għajnejhom. Ma jkunx hemm iżjed mewt, anqas bikija għajjat jew tbatija ma jkun hemm iżjed għax għabu l-ħwejjeġ ta' qabel. Imbagħad dak li hu bil-qiegħda fuq it-tron qal, ara, se nġedded kollox, Alli, ikteb, għax dawn il-kelmiet huma minnhom u ta' min joqgħod fuqhom. U qalli imbagħad, seħħu, jiena l-alfa u l-omega, il-bidu u tmiem, l-minu bilaċ. Jiena nisqih b'xejn mill-lajn tal-ħajja. Hawn jirrithom ir-rebbieħ u jiena nkun Alla tiegħu u hu jkun ibni. Wara dan ħarist u wara kien hemm kotra kbira li ħadd ma jista' jgħodda, minn kull ġens u tribù, minn kull poplu u l-sien, weqfin quddiem it-tron u quddiem il-ħaruf, lebsin il-bies itwal bojot u bil-frijej tal-palm f'idejhom. U ollew leħinhom u bdew jgħidu, is-salvazzjoni nafuha lill-Alla tagħna li qiegħed fuq it-tron u lil-ħaruf. L-anġli kollha kienu qegħdin madwar it-tron u madwar ix-xjuħ u l-erba' ħlejjaq ħajjin. U waqgħu wiċċhom fl-art quddiem it-tron jagħtu qima lill-Alla u jgħidu, Amen. It-tifħir u l-glorja, l-erf, ir-rat ta' ħajru l-ġieħ, il-qawwa u s-saħħa lill-Alla tagħna għal dejjem ta' dejjem. Amen. Imbagħad wieħed mix-xjuħ qabad u staqsini, dawn li għandhom l-ilbies itwal bojot fuqhom min huma u minn fejn ġejjin? Inti taf, Sinjur, qedlu jien. Imbagħad qalli, dawn huma dawk li ġejjin mit-taħbit il-kbir u l-ilbiesi tagħhom ħasluhom u bajduhom fid-dem tal-ħaruf. Għalhekk jinsabu quddiem it-tron ta' Alla, lejlu nar jaqduh fit-tempju tiegħu. U dak li qiegħed fuq it-tron jieħodhom jagħmru taħt il-ken tiegħu. Ma jbatux aktar ġuħ, anqas għaġġ ma jagħmel bihom aktar. Ix-xemx ma taħkimhomx u anqas ebda omma. La darba l-ħaruf li hemm f'nofs it-tron ikun ir-raj tagħhom u hu jwassalhom ħdejn l-mijiet tal-ejjun tal-ħajja u Alla jixxuttalhom kull dema minn għajnejhom. Il-kelma tal-mulej. May the Lord bless you and keep you. The Lord let his face shine on you and be gracious to you. May the Lord show his face and bring you peace. Ibirkek il-mulej u jħarsek. Jixħet il-mulej id-dija ta' wiċċu fuqek u jurik il-ħnina. Iħares lejk il-mulej bimħabba u jatik islim.